اللي عنده التما The Post COVID World u senkun qegħdin niddiskutu flimkien ma' numru ta' esperti il-fejn se nieħdu l-ekonomija ta' pajjiżna la darba tgħaddi il-pandemija tal-coronavirus. Nixtieq illi nfakkar dawk illi qegħdin illi jingħaqdu magħna għal dan il-webinar illi dan qiegħed jixxandar ukoll fuq il-portal tagħna newsbook.com.mt għandna l-verżjoni bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż u dan huwa sit elettroniku illi għandu aktar minn madwar anzi 75,000 unique readers fuq bażi ta' kuljum dan is-sit. Għalhekk nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha illi dejjem segwew l-aħbarijiet illi nippubblikaw bħala kamra tal-aħbarijiet ta' newsbook.com.mt. Minn hawnhekk ukoll nirringrazzja il-kamra tal-aħbarijiet u t-tim kollu li hemm sabiex nkunu nistgħu inwasslu l-aħħar aħbarijiet. Dan il-webinar li qegħdin norganizzaw isegwi wara attività oħra li kienet ġiet organizzata minnaħa ta' Newsbook lura f'Novembru tas-sena li għaddiet fejn Newsbook kien organizza business breakfast fejn ukoll hemmhekk kienu tlaqgħu diversi esperti sabiex jiddiskutu diversi temi ekonomiċi u oħrajn li kienu ta' interess u se nkomplu din id-diskussjoni però ovvjament dimensjoni differenti għaliex minn Novembru tas-sena l-oħra sallum għan realtajiet, sfidi u opportunitajiet ġodda minħabba il-pandemija tal-coronavirus. Qabel ma nibdew bid-diskussjoni u nistieden ukoll il-numru ta' kelliema li għandna magħna, nixtieq li nagħti ftit spjega mill-lat teknika kif intom tistgħu tipparteċipaw magħna matul dan il-webinar. Għaliex dan il-webinar mhux biss li se tkunu qegħdin issegwu u tisimgħu dak li għandhom xi jgħidu l-esperti illi laqgħu l-istedina ta' Newsbook, però tistgħu tipparteċipaw intom ukoll billi tagħmlu il-mistoqsijiet tagħkom. Sabiex tagħmlu dan hemm żewġ modi kif tistgħu tagħmlu dan. Tistgħu jew tibatu l-mistoqsija tagħkom billi tikklikjaw fuq il-Q&A icon li tistgħu tarawha hemm taħt, darba ovvjament tħaltu fuq din il-pjattaforma, jew inkella tistgħu ukoll tikklikjaw fuq Raise Your Hand. U minnaħa tagħna it-tekniċi tagħna jkunu jistgħu jinformawni illi għandkom il-mistoqsijiet kif tixtiequ tistaqsu lill-kelliema illi għandna magħna dalgħodu matul dan il-webinar. Webinar illi beda issa se joħodna għal ħabta tal-11 nofs, jiġifieri madwar sija u nofs, nixtiequ illi noħorġu il-ġist il-punti l-aktar importanti dak li għandu x'jaqsam l-ekonomija ta' pajjiżna il fejn se nkunu qegħdin neħduha. Mill-ġdid nirringrazzjakom tal-li inaqattu magħna u nħeġġitkom sabiex ukoll issegwu Newsbook online fuq Facebook, għandna wkoll paġna bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż newsbook.com.mt u anke Newsbook front page li hija il-paġna ta' Newsbook bl-Ingliż. Nixtieq illi naddim l-ewwel għal l-ewwel messaġġ illi għandna matul dan il-webinar minnaħa ta' l-Arċis of Monsignor Charles Scicluna. Nixtieq insellem lil-kull min qiegħed jihossem dan il-webinar organizzat minn Newsbook dwar id-dinja wara l-COVID-19. L-ewwel ħaġa li nixtieq noqli bħala riflessjoni huwa li aħna ma nafux meta se nkunu qegħdin f'dinja post-COVID-19. Din ir-realtà qiegħda magħna u l-ewwel ħaġa li rridu naffrontaw u naffaċċaw huwa l-fatt li ma nafux kemm se ddum magħna. Mod speċjali ma nafux meta se jkollna vaċċin jew rimedju għaliha li jkun jista' jassigura s-saħħa ta' popolazzjonijiet kbar. Tama tiegħi hija li r-risposti li l-umanità se tagħti fuq il-COVID-19 ikunu risposti ta' solidarjetà. Għaliex it-tentazzjoni u wieħed qed jaraw ukoll sfortunatament fit-tellieqa għall-vaċċin hija li aħna nfittxu interessi individwali u nazzjonalistiċi. L-ewwel tentazzjoni li rridu nirbħu hija li aħna
li forsi nalaqna fina nfusna nerġgħu ninfetħu għal xulxin bi-spirtu ta' solidarjetà. Ma jiena nħossu kolli dinja wara l-esperjenza ta' COVID-19. Għax naħseb aħjar nitkellmu dwar dinja wara l-esperjenza ta' COVID-19, ma wara mhux fis-sens għax il-COVID-19 ikun spiċċa, imma li nispera nkunu tgħallimna xi ftit lezzjoni. Naħseb id-dinja għandha bżonn titgħallem tgħix, u b'mod speċjali qed nirreferi għall-kultura oċidentali u l-kultura tal-ekonomija liberali u miftuħa, tgħix ħajja sobri. U hawnhekk inħoss li t-tagħlim tal-Papa Franġisku fil-tagħlim soċjali tiegħu f'Laudato Si li diġà għalaq 5 snin huwa profezija importanti. Iż-żewġ kelmijiet li l-Papa Franġisku uża ħafna drabi u bħala qafas għall-enċiklika tiegħu Laudato Si kienu daw it-tnejn solidarjetà u sobrietà. Il-fatt li jiena nrażżan il-mod kif nikkonsma u allura ngħaddi minn ekonomija tal-konsum għall-ekonomija sostenibbli huwa mod kif jiena nuri solidarjetà mhux biss mal-pjaneta, mas-soċjetà li fija ngħixu imma wkoll solidarjetà transgenerazzjonali. Għax aħna rridu nieħdu ssib ukoll il-ġenerazzjonijiet futur. Naħseb li l-ekonomija wara l-impatt tal-COVID trid tkun ekonomija li hija msejsa fuq dawn iż-żewġ prinċipji: is-sobrietà u allura is-sostenibilità u s-solidarjetà. Grazzi emmek l-Arċisqof Monsignor Charles Scicluna illi għadda il-messaġġ tiegħu għal dan il-webinar. Neġa' nfakkarkom it-tema ta' dan il-webinar, the Post-COVID World Webinar, illi għandna magħna diversi esperti illi se jkunu qegħdin jagħtu l-viżjoni tagħhom, ovvjament mill-angoli tagħhom kif jaraw illi għandna nieħdu l-ekonomija ta' pajjiżna tarba tgħaddi din il-pandemija. Se nkomplu sabiex nintroduċu aktar kelliema għal matul dan il-webinar illi tajjeb illi nfakkarkom ukoll illi għandna mistoqsijiet li intom bħala parteċipanti u anke l-kelliema tagħna tista' u tipparteċipaw billi twieġbu dawn il-mistoqsijiet. Għandna il-poll li qegħdin norganizzaw inħeġġitkom sabiex twieġbu dawn il-mistoqsijiet sabiex ovvjament ikolna aktar rispons minnaħa tagħkom bħala parteċipanti għal matul dan il-webinar. Nixtieq nintroduċi l-kellem li jmiss li huwa l-Prim Ministru ta' Malta Robert Abela. Il-pandemija ta' COVID-19 ta' sos li tuħu. Telfet l-impjiegi sta' ilu madwar id-dinja. U ġiet fil-periklu aktar ekonomiji madwar il-globu kollu. COVID-19 kienet iżda wake-up call li esponiet il-vulnerabilità ta' ħafna pajjiżi madwar id-dinja. Iżda mhux biss, servit ukoll ta' trigger, ta' mbuttatura, sabiex tkun użata l-innovazzjoni, it-teknoloġija, sabiex ir-rota tibqa' għaddu. Mhux faċli li tgħid li l-affarijiet se jkunu qed jinbidlu meta ħafna jixtiequ li terġa' lura n-normalità ta' qabel, fil-waqt li oħrajn qed jibżgħu min-normalità ġdida. In-normalità ġdida se tkun tranzizzjoni wara kollox iqar jew aħjar minn dik ta' qabel COVID. Għalhekk il-ħtieġa li nitalmu minn dan iż-żmien biex inkomplu nħejju ruħna għal ġejjieni aħjar. Il-pandemija sabet lil Malta b'saħħitha u preparata. L-ekonomija tagħna kienet fost l-akbar ekonomiji li kibru b'ritmu maġġel fl-Unjoni Ewropea fl-aħħar snin. In-numru ta' nies ifittxu l-impjiegi kien fost l-inqas ukoll fost il-pajjiżi Ewropej. Dan kollu qiegħed sabiex meta ġie l-bżonn, il-ġid li ħloqna mar sabiex insalvaw l-impjiegi
sabi xinejnu lil dawk l-aktar mil-quta. Inna xilna nsalvaw aktar minn 100,000 piet fil-waqt li l-pakketti ekonomiċi ta' pajjiżna ġibdu l-attenzjoni tal-akbar istituzzjonijiet Ewropej fil-qasam tal-finanzi. Stajna namlu dan għax konna bilaq. Iżda ħidmet Malta, ħidmet il-pajjiżi Ewropej titħares lil hinn mill-perjodu ta' issa. Issa l-instabet sistema fejn numru ta' ħaddiema setgħu jaħdmu mid-dar. U x-xolba għaddi. L-affarijiet se jerġgħu jmorru lura bħal qabel. Għandu jkun hemm diskussjoni dwar din imqar tenwu fil-mod kif jaħdmu l-ħaddiema u min iħaddem wara dan il-perjodu. It-telework u rimedju alternattiv sodisfaċenti għall-metodi tradizzjonali ta' xogħol imqar jekk settorjalment. Il-mod kif in-negozji tagħna huma mibnija. Jaħsbu biżejjed f'każijiet li kellna bħalissa sabiex jekk jerġa' jkun hemm xi saram ikunu jistgħu jilqgħu għall-impatt. Kemm huwa meħtieġ li l-pajjiż ikompli għaddej b'aktar diversifikazzjoni meta qed naraw kemm daqqa lil setturi bħat-turiżmu iħallu effett. Kif irridu nħarsu lejn is-settur turistiku tal-futur? Se jkun hemm target ta' ċertu swieq, ta' ċertu tip ta' turiżmu, jew turiżmu tradizzjonali iżda b'miżuri ta' prekawzjoni. Kif se nħarsu lejn l-effetti ta' dinja globalizzata li hawn min jattribwila ħafna mill-ħtija ta' dak li għaddejna minnu bħalissa b'mod globali. L-akbar għodda li nara l-dawn il-mistoqsijiet kollha hija l-innovazzjoni. Hemm bżonn li bħala pajjiż nibqgħu nimirħu u nfittxu opportunitajiet ġodda bis-saħħa tal-innovazzjoni. Kif dik li hija teknoloġija, kif għamilna fl-aħħar snin, iżda anke innovazzjoni f'dak li huma prattiċi ġodda. Għandna nużaw bħala vantaġġ id-daqq żgħar ta' pajjiżna li għamilna ferm aktar flessibbli sabiex nadattaw sistemi ġodda. Sistemi li forsi pajjiżi oħra minħabba l-kobor tagħhom idumu ferm aktar biex jimplementaw. Bħalma l-investiment qawwi li konna għamilna fis-sistema tas-saħħa kien il-fonti tas-suċċess fil-ġlieda kontra l-pandemija, nemmen li fis-snin li ġejjin huwa importanti immens li ninvestu bil-qawwi fl-edukazzjoni. U mhux biss f'dik akkademika. Din il-kriżi wriet kemm id-digital divide is-suppost qasma fl-abbiltà li tuża t-teknoloġija bejn ġenerazzjonijiet differenti tista' tiġi rimedjata. Irridu nkomplu din il-bidla fix-xhur u snin li ġejjin. U importanti li ħadd fis-soċjetà tagħna ma jkun imċaħħad minn servizzi li huma neċessitajiet moderni. Se tkun il-mira tal-Gvern li ebda familja ma tkun imċaħda mis-servizzi tal-internet u minn aċċess għal prodotti teknoloġiċi bħal laptops u tablets. L-ekonomija ta' wara l-COVID-19 se tkun ekonomija li tiftaħ opportunitajiet kbar għal servizzi li jingħataw b'mod elettroniku. Hawn Malta ġaq għamilna suċċess f'ċertu oqsma. Per eżempju l-iGaming, il-business consultancy u l-computer programming li jfornu lil-ditti u persuni li l-in minn ġdudna. Issa importanti li nifirxu aktar u li nattiraw aktar investiment barrani. Pajjiżna jista' jkun pjattaforma digitali għal ħafna oqsma oħra ta' servizzi. U nemmen li waħda mill-opportunitajiet li għandna u li bħala gvern ninvestu aktar biex nkunu aħna li xprun tal-bidla digitali ta' pajjiżna. Fl-ekonomija ta' wara l-COVID-19 irridu nżommu s-sens qawwi ta' nazzjon wieħed li għandu għan wieħed. Għandna nifhmu mill-ġdid l-importanza li jkollna stat b'saħħtu b'servizz pubbliku li kapaċi jaqdi l-bżonn tan-nies malajr u b'mod effiċjenti. Nemmen li l-isfida li affaċċjajna u rrid kemm hu bżonn jus li l-Gvern jibqa' jinvesti fit-teknoloġija diġitali. U kemm irridu nikkrejaw ambjent fejn kull azjenda żgħira kemm miżgħira tkun qed tadotta l-aħjar żviluppi teknoloġiċi. F'Hong Kong kitbu fuq ħajt. Li mhux se mmorru lura għan-normalità għax in-normalità kienet il-problema. Tista' taqbel jew ma taqbilx ma' dikjarazzjoni bħal din. Min jaf? Forsi meta nqisu kollox qatt ngħidu li n-normalità ġdida aħjar tibqa' biss sa tranzizzjoni. Jew forsi ngħidu li fl-assjem in-normalità ġdida hija aqwa minn ta' qabilha. Persważ li kif fil-passat wasalna biex elibna ħafna sfidi, se nkunu kapaċi li nelbu din ukoll. L-importanti iżda
li din isir flimkien. Li msieħba kollha maquda u li għandhom l-istess għan. Il-ġid ta' Malta u l-Maltin u l-Awċin. Dak il-messaġġ minnaħa tal-Prim Ministru Robert Abela. Nixtieq illi nfakkar lill-kelliema kollha illi għandna illi naqdu magħna. Waċċettaw l-istedina ta' newsbook.com.mt illi kemm jista' jkun naf illi għandkom ħafna xi tgħidu sabiex tiżviluppaw l-argumenti tagħkom imma nitlobkom sabiex kulħadd iżomm mal-ħin tiegħu biex ovvjament kulħadd ikollu l-istess ammont ta' ħin biex jagħmel l-intervent tiegħu. Se nibdew mill-Ministru tal-Finanzi, il-Professur Edward Scicluna. Leonid, grazzi ħafna, Ministru Scicluna, tal-li inaqgħod magħna. Grazzi, jina din nara bħala disgrazzja nazzjonali illi hemm pajjiżi oħra tikkumplika l-ħaġa, imma żgur hija disgrazzja nazzjonali bħal pajjiżi li kellhom tajfu jew kellhom tsunami jew terremot. U allura żgur u għalhekk jidher anke mill-parteċipanti fuq dan il-programm illi huwa fl-interess ta' kulħadd, huwa l-interess nazzjonali li nkunu flimkien għaliex huwa l-welfare tagħna kollu. M'hemmx dawk u ieħor, kulħadd qiegħed maqut ma' xulxin, l-ekonomija s-setturi kollha niddependu minn xulxin, u allura m'hemm l-ebda dubju li s-settur privat huwa importanti daqs is-settur pubbliku li rridu naraw il-finanzi kif sa jintefqu għall-aħjar ġid, eċetera. Issa hawnhekk irridu nirrealizzaw illi fortunatament fost din id-disgrazzja kien hemm kważi tlieta erba' raġunijiet. Għaliex huma li kienu favorina. L-ewwel nett li dħalna għaliha pre-COVID saħħa ekonomika mhux ħażin. Saħħa finanzjarja f'dak is-sens li id-dejn kien niżel għal livelli mhux biss sodisfaċenti imma ħafna tajbin ta' ftit il fuq minn 40%. U allura tħallna li għabċertu saħħa, imma id-daqan għalat, specialment fil-settur ta' turizmu. Però kellek ukoll favorik, illi ġiet managed minnaħa ta' saħħa b'mod tajjeb. Daj jirriżulta mill-numru baxx ta' imwiet, illi ma beżax il-poplu b'dak il-mod illi jidħol għal total lockdown. Il-lockdown kien, skużawni, parzjali, li għalkemm kellek total lockdown għas-settur tat-turizmu u tal-retail, speċjalment non-essential, is-setturi l-oħra bil-kwiet il-kwiet baqgħu għaddejjin u baqgħu jikkontribwixxu għall-ekonomija Maltija. Is-settur tal-kostruzzjoni, tal-i-gaming, is-settur tas-servizzi kollha li b'xi mod jew ieħor b'ħafna diffikultajiet u restrizzjonijiet baqgħu jaqalgħu l-flus. Biex ngħidu hekk, sew minn barra, sew minn dan, li huwa fl-interess nazzjonali li jagħmlu f'dan meta pajjiżi oħra l-flus kienu xxutaw. Mela dak huwa l-vantaġġ tagħna. Issa il-gvern irrisponda b'dawk il-fażi li għaddejna minnhom, pakkett 1, mbagħad 2 u 3, l-ewwel dawna kienu għar-raġunijiet illi fosthom kien hemm miżuri illi riedu il-clearance tal-Kummissjoni Ewropea fejn tidħol l-state aid, per eżempju differes fuq it-taxxi ma kienx hemm bżonn, però għal dan kollox titġborhom. Imma fil-każ tal-wage supplement u anke fil-każ tal-guaranteed loan mill-banek u anke l-moratorju. Ninsewx li kien hemm għamilna moratorju ta' 6 xhur li ta' nifs il-business il-settur privat illi min għandu djun u anke l-familji mortgages ta' kull tip u sel fuq karozzi għalli ma' raġuni huma. Prof. Scicluna, xtaqt nistaqsik, però żgur illi din is-sena il-gvern irid jippreżenta budget għas-sena id-dieħla u żgur naħseb li dan mhux se jkun budget kif imdorrijin nissimgħu. Nimmaġina li wkoll il-preparamenti diġà bdew biex tippreparaw dan il-budget għas-sena d-dieħla. U nixtieq ukoll li fost tikkumenta għandna l-aħħar ftit minuti l-intervent tiegħek, inti lura f'Marzu kont semmejt li ż-żona euro tista' tgħaddi minn riċessjoni. Aħna parti miż-żona euro qegħdin fiha se ngħaddu minnha.
Min il-budget ta' Ottubru għandna bżonn budget ieħor ta' recovery. L-Unjoni Ewropea għandha recovery fund tagħha li sa' konna nitkellmu għax huwa kontroversjali mhux ħażin, però aħna wkoll irridu nippreżentaw budget. U l-budget tagħna huwa fis-sens illi sa' nidħlu ġo fażi fejn bl-Ingliż nista' ngħidu living with the enemy. Għandna dejjem nagħmlu paralleli mal-gwerra. Imma aħna pajjiżna qatt ma ġie invaded. Mhux bħal Franza u oħrajn fejn kellhom l-għadu magħhom, għandna rridu niddraw ngħixu mal-għadu sfortunatament, l-għadu għal virus u tret ta' saħħa. Imma ma nistgħux illi ninqataw minnu għaliex dakha immutu bil-ġuħ jekk nispiċċaw hekk, għaliex ma nafux meta se noħorġu minnu minn dik il-fażi. U allura hemm il-fażi intermedjar. Però dik il-mod kif titiġi managed. Ma tistax tiġi manage, iktar ma tiġi manage b'disciplina, iktar tista' tirnexxi. Jekk aħna min-naħa l-oħra nagħmluha bl-addoċċ illi ngħidu mule da mhux qed naraf da issa normali u mexxi, hemmhekk hemm perikli kbar. Jiġifieri issa kif sa timbotta tneħħi din il-biża u kif sa tirranġa l-ekonomija trittejn. Trittejn is-settur privat illi qed jagħmel kuraġġ li qed jiftaħ ħanut m'għandux il-konkorrenza. U għandu l-ispejjeż, mela hemmhekk iva tittejn lil kulħadd li jipparteċipa f'dit tip ta' ekonomija fejn. Nitolbok tikkonkludi, profs, għaliex ikonu nagħdu għall-kellim li jmiss. Issa min-naħa l-oħra, jiġifieri dan huwa l-ħsieb tal-gvern illi mas-settur privat jidħol f'din il-fażi ġdida ta' għajnu nit differenti. Dik li ngħidulha l-making work pay. Timbotta dak li jkun tgħinu. Li qed jagħmel kuraġġ biex jidħol alla volja mill-lat ta' business fil-mument ma tantx jista' jagħmel sens. Ġifieri dik issa minn naħa l-oħra għandna l-pakkett li l-gazzetti dal-għodu ħarġu l-1 biljun li sa tieħu Malta. Ejja ma narġgħux inkunu nimmaturaw ftit. Xejn ma jiġib xejn, il-flus irridu nħallsu għalihom u rridu naraw. X'inhu huma l-kundizzjonijiet magħhom. Dana when anke l-bibja tgħidlek, beware of anybody trying to bear gifts. Jiġifieri għalkemm hemm barra għandha ħafna sweeteners u se jkun hemm affarijiet tajbin f'dan il-fond, speċjalment jekk jgħin is-settur tat-turistiku, però minn naħa l-oħra rridu noqgħdu attenti illi jekk dan ifisser illi r-reġim ta' taxxi ta' pajjiżna jiġi threatened. Jew inkella jidħlu taxxi ġodda fuq it-travel, speċjalment ħabba l-emissions, għall-ajruplani u l-vapuri, li pajjiżna sa jsofri iktar minn pajjiżi oħra. Ġifieri hemm ħafna x'innegozjaw u rridu noħduh b'ċertu kawtela. Grazzi ħafna l-Ministru Professur Edward Cikluna talli kont magħna matul dan il-webinar, intolbok sabiex tkompli issegwi wkoll il-kelliema li jmistu nixtieq nissieda issa lill-President tal-Kamra Maltija tal-Kummerċ, il-Perit David Ċwiere. Bl-onet glodwa tajba mill-ġdid, grazzi talli ingħaqad magħna. L-mistoqsija tiegħi lejk, Mr. Xwireb, hija il-Kamra tal-Maltija tal-Kummerċ ilha tajt ħafna lin-negozji li du jaddattaw għan-normali l-ġdid li tgħaddi il-pandemija, imma dan il-normali l-ġdid x'inhu li pereżempju nilbsu maskra jekk imorru nieklu ġimgħa l-oħra fetħu r-ristoranti li jridu nżommu d-distanza, social distancing, dak huwa normali l-ġdid, jew normali l-ġdid huwa kif in-negozji jridu jerġgħu jivvintaw lilhom infushom sabiex ibbijaw il-prodott jew is-servizz li joffru. Grazie tal-istadina u grazie tal-mistoqsija, nu piċir li għata unek malkom. Meta staqsi il-mistoqsija, għaddu ħafna ħsibiet minn ġo moħħi. X'inhu normali l-ġdid? Jiena nipprova nipproġetta li nifsi fil-futur 20 sena oħra. Fejn ikun hemm il-kotba tal-istorja u tfal iż-żgħar ikun qed jistudjaw l-istorja u jaraw x'ġab magħha it-2020 u l-COVID. U forsi nirrealizza probablement se jkun hemm miktubin f'dawk il-kotba iva kemm dawk in-nies li għexu dak iż-żmien ħadu xokk u kif kellhom jaddattaw, però wkoll kemm daħlu prattiċi illi kienu ilna inna nistennewhom li jsiru fl-istorja tad-dinja, mhux ta' Malta tad-dinja. U bis-saħħa ta' COVID saru u jsiru normalità 20 sena oħra. Mela allura here is history in the making fej waqafna qed innaħsbu, anzi ġejna mitlubin biex nifqu, ġejna mitlubin biex naħsbu biex nagħmlu l-aħjar l-affarijiet aħjar.
biex nbidlu il-tibdil ma jiġix mod sempliċi u laqas jiġi mod li huwa kollu pożittiv, it-tibdil mih nifsu jġib il-weġat ukoll, u jġib il-concern u jġib il-konsiderazzjoni. Per kull min huwa entrepreneur u kull min iffittex illi jimpruvja jieħu opportunitajiet mill-iżviluppu mill-kobor, jirrealizza li din hija fil-fatt opportunitaj. Jekk ikolna dik il-mindset naħseb inkunu għamilna biċa xogħol kbira. Jiena, ħadd piċir nisma, il-Prim Ministru jsaqsi dawk il-mistoqsijiet jew tlieta minn li hija saqsa biex ġana naħsbu fl-aħħar parti tal-intervent tiegħu. Għax beda jsaqsi, isma, aħna meta nħarsu lura se nirrealizzaw li din fil-fatt kienet opportunità mitlufa jista' jkun li the writing was on the wall u fl-istorja tad-dinja u tal-pajjiż aħna ddat lifni. Ħanimxi ftit il quddiem ħalli nirrispondi wkoll ftit il-mistoqsija tiegħek. Il-COVID hija xi ħaġa li ħasditna xarejn u nofsilu ma tantxilu ħafna jinstema' jinħass itwal imma xarejn u nofsilhom. Illum fil-waqt illi dal-virus għadu qattil u għadu li konċernana xejn inqas minn daw għalhekk aħna bħala kamra nitkellmu ħafna fuq id-dixxiplina biex ma niżlux il-gard, ma niżlux il-protezzjoni li għandna bżonn nieħdu biex nindrizzaw il-soluzzjoni ta' il-pandemija. In realtà hija illi diġa u probablement hekk mistenni li ħajjiġri illi l-biża mill-virus jonqos. U jonqos mhux għax innaqsu d-dixxiplina, għax dak ikun żball. Jonqos għax qed nifhmu dal-virus kif jaħdem, nifhmu dal-virus kif jinfetta n-nies u nifhmu wkoll kif dal-virus joqtol. Iktar ma nifhmu, iktar għandna ċans ikollna realtà illum maskli, visors, distanzi, affarijiet bħal dawn li ġaluna nibqgħu għaddejjin bil-ħajja tagħna u bil-kwalità tal-ħajja li għandna bżonn. Il-vantaġġ jekk nista' fuq livell ekonomiku huwa li din il-problema mhijiex ta' Malta biss, din il-problema hija tad-dinja kollha. Xi pajjiżi naqra iktar minna forsi għax ma kinux ippreparati fuq livell ta' saħħa daqs kemm konna aħna. U n-numri tagħna baqgħu żgħar. Id-dixxiplina tibqa' importanti, ma sewx naqgħu naraw, ma sewx nerġgħu naraw affarijiet bħalma rajna jumejn ilu fuq il-fosos tal-Furjana. Qed insemmi hekk għax anke fuq il-Coast Road naraw ukoll eżempji ta' kif nistgħu din il-dixxiplina naqsuha. Hemm realtajiet illi qed narawhom, pereżempju li naħdmu mid-dar. Jiena qed naħdem ħafna mid-dar, qatt ma kont naħdem daqshekk mid-dar, u naħseb bħal taqblu kull min qed jismani jaqbel li din għal min jista' fil-fatt taħdem. Qegħdin insommu li nfusna l-bot minn xulxin, qegħdin naħslu jdejna, m'aħniex qed nieħdu bidej xulxin, m'aħniex qed nagħlqu xulxin, dawk huma r-realtajiet il-ġodda li probabbilment irridu jhom ma rridux ħajkunu r-realtajiet anke wara li konna l-vaċċin. Għax nifmu li d-dinja hija fraġli, l-ambjent irridu nieħdu ħsiebu, il-pjaneta għandha bżonn ir-rispett u magħha lura jiġu l-opportunitajiet tal-osservanza. Tal-bżonn li niħdusib ir-riżorsi, allura li niħdusib li ma tistħonx il-klima, global warming, il-fatt li nażlu x'niklu, il-fatt li aħna inkunu qegħdin nirrispettaw allura l-umanità u l-valuri tan-nies hekk ma li żviluppaw permezz il-pandemija. Dik hija l-opportunità biex mhux biss inżommu lil nfusna safe u sani, imma wkoll li nkabru l-ekonomija. Il-Kamra tal-Kummerċ bħalma jaf naħseb kulħadd ilha s-salda l-aħħar kważi tmien ġimgħat poġġiet flimkien think tank. Lilhom saret kelma xejn komuni kulħadd għandu think tanks tiegħu li ħaġa tajba ħafna. Però it-think tank tal-Kamra li beda kif għattilkom xi tmien ġimgħat ilu u issa ħaddan ġo fih bejt u ieħor 140 persuna tal-ogħla livell f'kull settur tal-ekonomija u fil-settur soċjali anke tal-pajjiż, hija tipprova joħlom x'inhu huma dawk l-opportunitajiet biex verament ikunu soċjetà li tirrispetta d-dinjità tagħna. Għax that's the calling. Fl-istess ħin aħna ovvjament bħalma in a way forsi jaċċenna l-Ministru nkunu qed nifhmu wkoll il-Gvern se jissuġġerixxi moving forward. Aħna tlabna l-industri l-intapriża privata kollha żgħar kbar u medji kulħadd għax il-kbar jagħmluha kważi naturali żgħar u l-medji mhux neċessarjament biex jagħmlu il-famuża business plan biex jifqu, biex jaħsbu ikunu supported minn ideat li ġejjin mit-think tank tal-Kamra tal-Kummerċ jew kull think tank ieħor biex bis-saħħat hekk niġġeddu inbidlu u allura jkollna ekonomija flimkien ma' saħħa fiżika u saħħa mentali li tagħmel komunità reżiljenti. U dik ir-reżiljenza tibqa' magħna mhux biss bħala soluzzjoni għal-COVID, imma bħala
bħala soċjetà illi issib fiha anfisha l-enerġija biex dejjem tiġġedded u fil-competitivity index li aħna sa ftit ilu konna noqogħdu ninkwetaw għax tlajna nżilna fit-tabella ma' pajjiżi oħrajn. Meta nkunu pajjiż komunità tal-negozju, komunità ċivili li hija reżilienti għax qed tiġġedded il-ħin kollu u tagħmel l-aħjar li tista', allura għandna ċans illi jkun ekonomija li tikber mhux biss bis-saħħa ta' COVID u ġara, ma tikber il-ħin kollu għax il-kultura tagħna. Les, fil-fatt les. Il-komunità tagħna ssir endemika li tfittex fiha x'inhu ma dawk li għandu bżonn jinbidel fuq il-livell ta' preżempju tas-settur tar-riżorsi umani, in-nies li nimpjegaw, il-familja, relazzjoni tagħna mal-familja tagħna, l-investiment fit-teknoloġija u fl-equipment, dak huwa li ġeddidna u mhux issa biss għax għandna COVID, għax huwa ovvjament għandna bżonn nagħmlu f'rini tagħna, imma nagħmluha regolarment biex l-ekonomija tagħna kif tiġi mħabbra dejjem imkejla mill-Ministru tal-Finanzi qed magħna llum hawnhekk, tkun tista' tiġi mkejla bħala dejjem tikber u niksru records għax dejjem qegħdin niġġeddu. U dik tkun l-ikbar opportunità li nistgħu nieħdu minn l-esperjenza ta' COVID li għaddejjem minnha bħalissa. Grazie ħafna Perit Xwiereb, il-President tal-Kamra Maltija tal-Kummerċ, għandim minnu fih għal-kellem li jmiss li huwa Josef Puġeja, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union. Josef Leonet, grazie ħafna tal-li jgħat magħna. Nixtieq li għandu mill-ewwel għall-mistoqsija tiegħi lejk. Josef, ma nafx jekk inti qiegħed tismani. Iva, nsellimlek u nsellem il-parteċipanti kollha. Grazie ħafna tal-li jiena qatt magħna. Mela, il-mistoqsija tiegħi hija din. Inha nisimgħu ħafna dwar il-mod kif għandna nieħdu niżviluppaw in-negozji tagħna u la tgħaddi l-pandemija li qegħdin fiha bħalissa, però mill-aspett ta' impjegati il-ħaddiema. Nimmaġina li intom ukoll bħala jien jiena għandkom it-tħassib. Taqom, nishtiq tispiega ftit, xinu ma tħassib taqom bħalissa u forsi x-diskussjonijiet għaddejjin biex ukoll tissalvagwardjaw l-interessi tal-ħaddiema. Per eżempju, qed nisimgħu ħafna il-teleworking qiegħed jaħdem, veru qiegħed jaħdem, imma nimmaġina li wkoll hemm il-vantaġġi u l-iżvantaġġi ta' din il-miżura. Mela, dejjem nitkellmu fuq kemm kien hemm nies li bdew jaħdmu mid-dar jew li waqfu jaħdmu. Però ninsew li hemm madwar 100,000 ruħ fabriki, servizzi li baqgħu għaddejjin normali. Jiġri ħadna l-prekawzjonijiet mediċi, għamilna separators, qasna l-magni, għamilna desk separati, kulħadd qiegħed għalih, u dawk baqgħu morru għax-xogħol. Jiġri dawk kienu qegħdin jaħdmu f'ambjent li kien sikur, jiġri dajna hemm il-protective clothing ta' kollox li kien hemm bżonn. Imma baqgħu morru għax-xogħol, ġifieri d-dinja tagħhom fil-waqt li ta' ħadd ieħor waqfet jew ma kienx qed imorru x-xogħol jew qed imorru jaħdmu mid-dar, daw baqgħu jaħdmu normali. Issa kellek gruppi ieħor ta' nies li bdew jaħdmu mid-djar. Dik kienet xi ħaġa li jiena kontili ħafna niġġieled niftakar li kont tagħmel collective agreement ġew grupp ta' lukandi, kam tagħmel ġlieda kienet qrib l-2007 l-2008 biex nibdew indaħlu family friendly measures u teleworking fejn jista' japplika u l-uniku konċessjoni li kont irnexxi li nġib wara ħafna diskussjonijiet kienet li għall-perjodu tliet snin ta' wara nerġgħu niddiskutuhom. Dik hemm il-darba tqum u fil-privat kien hemm reżistenza enormi li jaħdmu mid-djar. Mhux kullum kien, però in ġenerali kien hemm reżistenza enormi għaliha għax jgħidlek jien ma nistax inkejjel il-produttività, l-effiċjenza, ma nafx ikun qed jiġri. F'daqqa waħda minħabba l-COVID di accelerat il-proċess. Jiġri konna din naraw ħafna min forum ġodda ta' impjiegi minn bil-computer, il-gig economy, platform economy, u f'daqqa waħda il-pandemija accelerat da kollu u kulħadd beda jaħdem mid-dar. Imma ma konniex preparati, fl-opinjoni tiegħi, anke leġislativament biex naraw li x-xogħol isir sew li l-ħaddiem jiġi protett, li l-obbligi ta' kull ħaddiem ikunu definiti se jiġri u ma jiġix. U anġi pereżempju, qabel ma bdiet il-pandemija jien kont qed naħdem anke mal-MPs dwar ir-right to disconnect. Kellna nukleo ta' nies li daw minħabba t-teknoloġija inti batlu email u daw fid-disa ta' billej tistenna risposta. Jew pereżempju jiena bgħatt lill-professur Xikluna email ikkupjajt lill-Periddej fi Ċwiereb u flaxxa ta' billej da qed jiekol u f'daqqa waħda daq il-mobile u tajtlu li kell kollu
u konna din nitkellmu fuq il-right to disconnect u anki fuq livell Ewropew konna din niddiskutu biex jinnaħlu leġiżlazzjoni. Il-fatt issa li qegħdin naħdmu iktar mid-dar qed tinħass iktar in-neċessità li il-barrier u l-borders li kien hemm li jinsejra x-xogħol u jintlaq mix-xogħol u sejjer id-dar mela d-dar hija li nibda nnaqqas u nibda nirrilassa u nibda nitkellem iktar mhux fuq ix-xogħol dak qed jispiċċa. U d-dinja tax-xogħol u d-dinja li għandi d-dar jien privata mal-familja qed tiġi maquda f'biċċa waħda. U hemmhekk qed ikun hemm ħsara. Jiġifieri għandna ħaddiema li huma nkwetati li joqogħdu attenti li jiġu infettati. Għandna ħaddiema li huma nkwetati li jekk ħanibqgħu hekk fil-fatt aħna ħriġna press release u għadnejja niftħu u ninżommu mar-regolamenti li qed tagħmel is-Supretendenza tas-Saħħa li qegħdin jibżgħu li jitilfu l-impjieg tagħhom. Però għandna ħaddiema wkoll li l-well-being mentali tagħhom minħabba li l-ġurnata tax-xogħol tagħhom twalet ħafna kif tkellimna jiena u inti Amy. Inti għatli se post nispiċċaw fi sar 5 imma sa 7 8 qed nibqa' nkun għaddejja. U din hija xi ħaġa li għaddejja ħafna. Jiena qabel kien jirnexxieli forsi ndaħħal sit meetings ġurnata, illum iddaħħal 8, illum it-tnejn u l-ħadd saru xi ħaġa li hija xi ħaġa l-istess. Għax hekk ara jista' ngħidu però biex insibu bilanċ. Għax inti semmejt li Fitxu sar issu l-istess, ma importanti li jekk ħanibqgħu serina lura, dan il-mod jrid jintlaħaq bilanċ. Ġialija, mela, aħna jien nemmen li trid issir qafas huwa tajjeb li naħdmu mid-dar u jgħin l-ambjent, jgħin it-trasport, nifrankaw l-ispazji, nifrankaw l-offiċini, nistgħu nutilizzaw aħjar il-ħin tagħna, imma naħseb id-dinja li rridu tax-xogħol tal-futur, rridu jeħtieġ infastu aħna xi rridu flimkien. Jiġri jekk jiena qed nitlob lill-employers li daw jaħdmu mid-dar, l-employer bil-fors irid jara l-effiċjenza l-produttività tal-impjegat. Mela jien noħolqu qafas li għandna ġa fil-post tax-xogħol u r-relazzjoni ta' employer u employee hemm bżonn nissaħħuha li di tmur barra mill-post tax-xogħol fiżiku u tmur id-dar. U hemmhekk nipproteġu. Jiġri ħanġib eżempju, ġifri jiena jekk qed naħdem mid-dar u għandi offiċċju u kelli inċident waqt li qed naħdem, that's injury. Però jekk jiena qed nagħmel il-kafe fil-kċina u kelli inċident, dak huwa injury, daw iridu jiġu definiti biex naraw l-affarijiet. Il-gvern mexa ħafna fuqha ta' teleworking u hemm policies u ħadem. Jien ma naħsibx li l-bniedem irid jaħdem il-ħin kollu mid-dar, irid ikun hemm bilanċ li jrid imur l-offiċċju u jrid jaħdem mid-dar ukoll. Għax l-interaction jekk jinaqtaw u jiġi iżolat l-impjegat, ħadam illu ħafna ħsara anki il-mental well-being tiegħu. X'irridu u fejn irridu mmorru, naħseb li tkun diskussjoni li issa huwa żmien opportun għax taw prova kulħadd li kapaċi naħdmu mid-dar, kapaċi nsibu forom, imma nsibu forom biex nipproteġu kemm l-interessi tal-biznis, kif ukoll l-interessi u dak kollu li gwadanja il-ħaddiem mingħajr ma nsibu metodi kif aħna naqsu l-obbliga tagħna lejn il-ħaddiem jien fl-opinjoni tiegħi bħala tradjonista. Joseph, ħajkolli inwaqaf hekk hawnhekk, però din huwa punt importanti ħafna u bħal issa din inkoll diversi mistoqsijiet min-naħa tal-parteċipanti li qegħdin isegwu il-webinar li tajb nifakkarkom li jagħti xandar live fuq newsbook.com.mt bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż u nħeġġeġ il-parteċipanti sabiex hekk għandhom xi mistoqsijiet kif proprju qegħdin tagħmlu tibatu l-mistoqsijiet tagħkom u jew inkella tafsu fuq il-buttuna raise your hand. Ħanaddi għal-kellim li jmiss, wara l-kellim li jmiss, għandi żewġ mistoqsijiet li nixtieq nagħmel lilkom il-kellima li diġà għamiltu l-intervent tagħkom. Imiss issa lill-Dr. Silvio De Bono, Managing Director ta' Idea Malta. Grazzi ħafna talli qiegħed magħna, Dr. De Bono. Grazzi ħafna. Grazzi lilek. Mela, Dr. De Bono, il-mistoqsija tiegħi li qiegħdina mill ftit riċerka u rajt li inti f'intervista li kienet saritlek kont semmejt li jekk naqtaw qalbna issa u ma nkomplux ninvestu hija l-għar deċiżjoni li nistgħu nieħdu. Allura wieħed forsi jaħseb jgħid, allura min kien qed jagħmel l-investiment irid jibqa' dej bih kif qed jagħmlu, l-investiment ma jandux jirġa' jaħseb dak l-investiment li qed jagħmlu forsi jaddattah għas-sitwazzjonijiet li s-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Naħseb l ħaġa grazzi ħafna u naħseb tieni opportunità li nikklarifika intervista li kont tajt forsi fl-ewwel jiem meta kienet bdejt faqal COVID f'Malta. Jiena għal min ma jafnix, jiena bdejt intrapriża żgħira mhux l-ewwel darba u bqajt għaddej bid-diffikultajiet kollha.
Meta wieħed jgħid li wieħed irid jaqba' jinvesti, ma jfissirx li qed taqba' tinvesti biss dak kollu li kont qed tagħmel qabel, imma li tinvesti wkoll kif qal il-ħabib tiegħi Josef anke fin-nies, anke fil-metodi differenti tax-xogħol, anke f'opportunitajiet ġodda. Jekk m'għallmitna xejn naħseb il-COVID, jiena provajt niġbed erba' kelmiet biex naħseb u nagħti opinjoni għal fejn għandna neqgħu ninvestu, għal fejn għandna neqgħu għaddejjin. Naħseb l-ewwel ħaġa li għallmitna l-COVID hija kemm dak kollu li qed ngħixu fih huwa inċert. Anke fl-iktar żmien li naħsbu li d-dinja hija ċerta, kemm id-dinja hija kompletament inċerta. It-tieni ħaġa li għallmitna hija kemm aħna vulnerabbli. Maw ħadd illi mhux vulnerabbli l-ikbar intrapriżi, l-ikbar intrapriżi mhux biss fil-qasam tas-servizzi jew tal-manifattura biex ma nkunx qiegħed nieħu pożizzjoni għalkemm għandi l-opinjonijiet tiegħi ma nixtieqx inkun kontroversjali. Aktar qed nipprova nkun oġġettiv. Hija kemm hemm vulnerabilità, kemm l-aspett personali, kemm l-aspett ta' grupp, kemm l-aspett edukattiv, kemm l-aspett ta' negozju kbira. U allura jekk m'għallmitna xejn, għallmitna li anke ninvestu biex innaqsu l-vulnerabilità tagħna anke l-mod ta' kif tagħmel l-istess negozju. Għallmitna wkoll u hawnhekk jidħol l-investiment kemm il-ħin kollu rridu nfittxu opportunitajiet ġodda. Wieħed seta' jgħid jiena għadda ġejt mill-qut, mill-Covid, u allura l-inu ħagġa li nagħmel hija li noqgħod nistenna, il-Gvern għall-grazzja tal-ħanin Alla qiegħed joffri l-għajnuna, u allura l-aħjar ħaġa li nagħmel hija li naqbal li nistenna sakemm ningħata l-għajnuna tal-Gvern u mbagħad nara x'għamel il quddiem. Fl-opinjoni tiegħi dak huwa żball kbir illi l-industrija tista' jew tkun qed tagħmel. Naħseb jekk m'għallmitna xejn il-Covid, għallmitna wkoll kemm il-kelma li forsi konna nużawha bħala klixe. Illum sirna nafu kemm kelma verament kritika u importanti, il-kelma innovazzjoni. Kemm verament aħna qegħdin inkunu innovattivi u kemm qed ninvestu fl-innovazzjoni, jiġifieri mitejna qed ngħid tinvesti. Tinvesti għaliex ngħixu f'dinja inċerta. Tinvesti għaliex qed ngħixu f'dinja vulnerabbli. Tinvesti għaliex qed ngħixu f'dinja li tittoħloq l-opportunità inti. Jekk hawn xi ħadd li jaħseb li l-Gvern jew hemm xi ħadd li lili huwa obbligat li jtieni l-għejxa ta' kuljum. Naħseb huwa żball jiena drajt u trabbejt f'ambjent fejn irid naħseb jiena l-għaxja ta' kuljum. U allura l-effort li wieħed irid jagħmel u biex iżżomm in-nies kollha li jkollok miegħek mhux effort żgħir, anzi huwa effort kbir ħafna. Fl-opinjoni tiegħi allura biex aħna nkomplu ninvestu, irridu ninvestu imma f'qafas illi jagħmel sens. F'qafas illi ma kienx qed jagħmel sens ma niħsabx li nqsaw għandna neqgħu ninvestu. U fl-opinjoni tiegħi ikun ħażin illi f'opportunità bħal dawn ukoll nirroduċu din id-diskussjoni fuq jekk impiegati għandhom x'aħmu mid-dar jew le, għalkemm dik hija importanti u mhux qed ngħid li mhijiex importanti, hija parti minn diskussjoni usa ħafna dwar jekk imma mhux biss marbuta mal-impiegati jaħdmu mid-dar. Jiena nixtieq niġbod erba' punti. Illi Dr. De Bono li notolbok ma tawwal ħafna ħalli inżomm jista' jkun għalin, grazzi. Ma tantx nista' ntawwal għax qasir, ġeneralment inżomm kollox fil-qosor. L-ewwel ħaġa li nixtieq niġbed konklużjoni hija għadduk min iwiss biex wieħed jgħid illum il-ġurnata ħammorru din il-linja strateġika. Għadduk min iwiss. Naħseb kif qal il-professur Xikluna, wieħed jifhem, jiżen, jitgħallem u nimxu l quddiem. Però li ngħidu issara minn hawn quddiem ħammorru f'din id-direzzjoni. Ejja flimkien imma mhux individwalment. It-tieni. Meta tisti l-ebda soluzzjoni one size fits all, la għal pajjiżi. Jiġifieri il-biraħ smajna blajnuna li għal li mill-Ewropa. Nina naqbal mal-Ministru tal-Finanzi u għedri tifhem x'inhi l-għajnuna qabel nibdew nitkellmu dwarha. Ma teżix tilebda one size fits all, laqqas fl-industrija Perry David Wiereb ma sol għal-membri ta' komi inklusjien. Jiġifieri hemm soluzzjonijiet differenti għal intraprizi differenti, setturi differenti. Malta bħala Small Island State, il-professur Xikluna, il-professur Baldacchino, nistgħu neħtlu wkoll dwar kif qed tolqot il-Small Island States xi ħaġa bħal din li qed niddependu aħna fil-kuntatt tagħna mill-ajruport, pereżempju. Ħan niftħuh bir-riski kollha li hemm m'għandniex niftħuh, allura kif sammorru f'din ir-realtà ġdida? In-new norm, tkellimna fuq in-new norm, imma new norm fuq aspett personali, fuq aspett ambjentali, fuq aspett kummerċjali, fuq li ma' new norm qegħdin nitkellmu. U n-norma kif tinħoloq? Mhux wara li n-nies jibdew jaddattaw norma differenti. Li żgur iridu huma opportunitajiet indaqs.
kull persuna illi poġġiet li l-anfisa għad-dispożizzjoni f'negozju ma tagħmluhx biss f'kapriċċ, imma tagħmlu wkoll għaliex temmen li bil-ħiliet tagħha u bil-ħiliet ta' oħrajn tista' tkabbar il-ġid nazzjonali. U opportunitajiet bħal daw għandhom jingħataw indaqs f'kulħin. Grazzi ħafna, Dr. De Bono. Għandi mistoqsija indirizzata lejn is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union. U nixtieq ukoll forsi ma nafx xi jagħmel kjarifika min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra Maltija tal-Kummerċ għal dak li għadu kemm qal Dr. De Bono. Ħanibda ftit minnek però Josef. Nitolbu kemm jista' jkun fil-eżatt, marbutin bil-ħin u rridu ngħaddu għall-kelliem għall-innies. Dan li tilna mistoqsija li tajt, meta għandek in-nies li qegħdin jaħdmu mid-dar. In-nies qegħdin jużaw l-elettriku tagħhom, qegħdin jużaw is-sistema tal-internet tagħhom, qed iħallsuhom huma dawn l-affarijiet, forsi meta wieħed jaħdem ix-xogħol ovvjament qed iħallas għalihom min ħaddem, l-employer. X'ti kummentanti dwar dan? Għalhekk qatt irridu nagħmlu qafas regolatorju min ħajħallas u mhux min ħajħallas biss id-dawl u l-ilma, l-infrastruttura biex inti tagħmel l-internet tagħmel il-points tiegħek minn fejn ħa taħdem. Kif ħajjiġi tinsiex inti jekk inti ħa tagħmel desk biex taħdem mid-dar, dak irid jiġi extension tal-workplace tiegħek. Mela dak kollu involut hemmhekk. Irid iħallsu l-employer, bħal mirid iħallas l-infrastruttura, l-affarijiet, imma dal-qafas m'hemmx anki wkoll tittara li ħafna mill-benefiċċji addizzjonali u allowances li hemm huma marbutin mal-fatt li inti tmur mid-dar għal post tax-xogħol, traveling allowance, petrol allowance, shifts allowance. Daw kollha iridu ndawru din is-sistema biex nagħmluha li tista' takkomoda wkoll il-ħlasijiet meta inti qed taħdem mid-dar. Jiġri l-affarijiet bħalma inti l-employer tmur taħdem f'uffiċċju jipprovdilek il-laptop, irid jipprovdi l-istess, mhux se tuża l-laptop tiegħek personali, jekk inti qed jipprovdilek l-internet, jekk jipprovdilek insurance, jekk jipprovdilek VPN, dawn kollha jridu jipprovduti minn l-employer. Imma din ir-relazzjoni dan il-qafas regolatorju irridu ndaħlu liġijiet u bħalissa fl-IRB konna din niddiskutu anke minħabba l-gig economy kif qed ikunu impjegati kif ħajġu protetti u kif id-drittijiet ninkisbu matul iż-żminijiet u l-obbligi jibqgħu jiġu onorati u dawn qatt m'hemm assolutament xejn fuq. Jiġri ma kienx il-gvern li ħareġ l-inizjattiva li jagħti kumpens biex jixxu l-laptops u dawn l-affarijiet il-business, ħafna min-nies kien ħajkollhom jaħdmu bil-laptop tagħhom personali. Josef, grazzi ħafna tal-kjarifika tiegħek. Malajr marajr il-perit tal-Kamra Maltija tal-Kummerċ, David Xwireb, il-President, skużawni, tal-Kamra Maltija tal-Kummerċ, per David Xwireb, kjarifika l-dak li għal Dr. Silvio De Bono illi il-sistema jdu nsibu is not one size fits all. Malajr marajr, għarix nixtieq illi kull kelliem ikollu l-istess ammont ta' ħin sabiex jagħmel l-argumenti tiegħu. Grazzi. Ma nistax ma naqbilx iktar miegħu illi one size does not fit all. Infatti għalhekk qegħdin ngħidu li fil-suġġerimenti li kont qed nagħmel forsi ma spjegaxi nnifsi sew. Kull kumpanija żgħira, kbira jew medja, aħna qed nissuġġerixxu li għandna ndaħlu din il-kultura ta' business planning. Jiġifieri inti taħseb jekk għandek ħanut ta' persuna waħda, jew ħanut ta' xogħol minn nies jew inkella fabrika ta' aktar minn mitruħ u anke elfruħ, kulħadd jara x'inhu ma bżonnijiet tiegħu. Li hemm bżonn huwa l-ossiġnu tal-ideat. Fejn kull anke jekk huwa pastiz sar qed ibih li pastiz one man band fit 3 metri kwadri kollox, ukoll għandu bżonn jaħseb il-customers tiegħu in-nies li qed ibih il-prodott tiegħu iridu jaraw illi hemm liġene wara l-bank tal-prodott li qed ibih, u l-fabrika ta' 1500 ruħ jew 2000 ruħ ukoll għandu bżonn jaraw illi n-nies iħossuhom siguri. Imma importanti li kulħadd jiġġedded mhux billi jaħseb li ħajmur lura fejn kien qabel ma beda l-COVID, għax dak mhux se jiġri u jien min ħajagħmel hekk ħajmut mewtu naturali. L-opportunità li għanna r-reżiljenza huwa li ninvestu fit-tindif, fil-infrastruttura, fil-edukazzjoni u definitely fil-teknoloġija u fil-equipment biex kull tip ta' industrija, anki jekk tkun perit fuq uffiċċju ta' perit bħali, ma nistax nimmaġinani nibqa' nifunzjoni kif kont nifunzjona sest minn ġimgħa ilu, però rrid iva nitfogġoqgħu xorti, naħseb ftit nirriċerka naqra, insib li min jgħinni għax waħdek min tista' tasal neċessarjament fejn missek tasal, u bħala pajjiż kollha nagħmlu erba' steps il qudiem.
u mhux biss darba ħabba COVID, din importanti li ssir regolarment fl-istorja tal-iżvilupp tal-kummerċ aħna nimxu qudiem. Grazie ħafna tal-kjarifika tiegħek. Se ngħaddi għal kellim li jmiss li huwa il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrien D'Elia li għaddilna il-messaġġ tiegħu għal dan il-webinar organizzat minn Newsbook li tajb infakkarkom li hija tixi għandar live u l-portal tagħna newsbook.com.mt bil-Malti u bl-Ingliż. Nsellem il daw kolla li qed jipparteċipaw dan il-webinar u r-ringrazzjamenti l-organizzaturi. Aħna konna nitkellmu sa ftit xhur ilu fuq dawk li huma disruptive technologies. Effettivament ftit konna newdnu jew naħsbu jew nimmaġinaw illi virus illi pratikament żviluppa f'pandemija kien ħajkun l-ikbar disruptor illi qatt tiltqajna miegħu fil-memorja tal-bniedem. U da jiġi pallura ċirkostanzi illi mhux biss huma ta' rivoluzzjoni fil-mod kif nagħmlu l-affarijiet, imma wkoll ta' evoluzzjoni illi isseħħ wara illi jibdew ibattu dawk li huma l-konsegwenzi u r-realtajiet immedjati ta' waqt il-pandemija. U allura l-bżonn ta' post-COVID recovery strategy illi aħna nixtiequ bħall-Oppożizzjoni illi timbena fuq konverġenza nazzjonali. U għalfejn. Tant huwa kbir il-mod kif ħajbidlu l-affarijiet, tant ir-realtajiet illi kienu n-normalità tal-bieraħ, mhux jibqgħu dawk ta' għada. Illi l-ebda gvern, l-ebda oppożizzjoni, waħda jew waħdu mhux jkun kapaċi jieħu dak kollu li jista' bħala talimiet, bħala opportunitajiet u sfidi ħalli nkunu aħna li qed infasslu il-futur li nixtiequ, rather milli nkunu reattivi u allura niġru wara r-realtà. Jew wara dawk l-inizjattivi li kunu qed jgħaddu pajjiżi oħrajn. U allura x'inhu mar-realtajiet ġodda li nixtiequ li naraw. Irridu niġru biex naslu fada li kun jixbaħ il-dak li kellna l-bieraħ, jew irridu naraw illi l-futur tagħna tal-ġenerazzjonijiet li jmiss ikun mibni anke fuq it-talimiet ta' dak kollu li kien ħażin u neliminawh jew nirranġawh u t-tajjeb li kellna u li tallimna issa u nsaħħu fuq. U allura l-ironija u d-dikotomija tal-fatt li meta kellna sitwazzjoni ta' social distancing, ironikament f'ħafna istanzi ġejna eqreb. Meetings li normalment kienu jsiru forsi b'diffikultà li saru irregolarità u iktar nies qed jintaqgħu fuq pjattaformi digitali. L-ovju li trasformazzjoni digitali għandha tkun waħda mid-direzzjonali li naraw li l-pajjiż irid jimxi lejh u nkunu fuq ta' quddiem. Illi nevolvu, illi nizviluppaw, illi nkunu world leaders f'dawk li huma teknoloġiji illi ħajjikkrejaw id-dinja r-realtà l-opportunitajiet tax-xogħol ta' għada. Imma x'opportunitajiet tax-xogħol? Statistika turi illi dak illi kellu jkun sas-sena 2030 pratikament li żbilanċ favur din id-darba is-self-employed u nimxu allura minn realtajiet ta' impjiega madwar id-dinja illi kunu f'impjieg u dawk illi ġu f'self-employed. Illi jissa ħajaġlu ferm iktar u li 50 snin ħajkolna kważi 70% tad-dinja illi minflok ikunu impjegati ma xi ħadd ikunu self-employed. Realtà ġdida illi anke timplika mbagħad il-unions, id-drittijiet, il-metodoloġija tax-xogħol kif ħajsir. Imma iktar importanti wkoll fejn irid ikun l-investiment li l-gvern irid jagħmel, f'liema direzzjoni, mhux biex nofqu dak li għandna. Imma biex ninvestu f'dak li rridu illi konna niżviluppaw għal Malta, għal dinja, għal negozju, għal soċjetà ta' għada. U dan rridu nagħmlu flimkien. Inutli li jkun hemm tentattivi ta' weħdhom, dak ħajsir u ħajjiġri dejjem settur privat li jieħu l-inizjattivi l-individwi li jkunu minn ta' quddiem illi jiżviluppaw u jieħdu ċerti riski u l-entrepreneurs tagħna illi jagħmlu l-investimenti tagħhom. Imma jekk bħala pajjiż jien nexxielna, impoġġu fuq mejda waħda, impoġġu fuq imwejjed fejn inkollu. Flimkien jirnexxielna nagħmlu effort li verament inkunu kapaċi inkunu first to market. Irridu wkoll pereżempju fuq is-settur tas-saħħa minflok nibqgħu naħsbu mill-metodoloġija illi s-saħħa u n-negozju qed jiġbdu qishom ħabel minn żewġ titruf, inkunu nemmnu illi wieħed mill-prinċipji
irrid tkun poplu b'saħħtu jekk irridu ekonomija b'saħħet. Allora investiment ċar f'dawk li huma l-istrutturi tas-saħħa tagħna, tal-kura tagħna, u minflok nintilfu li niġru wara flusna, wara l-isptarijiet tagħna, nagħmlu investimenti ta' portata mijiet ta' miljuni li nkunu nistgħu ninvestuhom f'dawk li huma r-riżorsi naturali illi għandna, il-professjonisti tagħna li tantu rew f'dan il-moment diffiċli illi litteralment kienu world class. Mbagħad ukoll l-abilità li nidentifikaw flimkien is-swieq illi rridu neċċellew fihom. Nażlu dak li huwa il-modell ekonomiku. Irridu nibqgħu fuq il-modell ekonomiku fejn inkabru l-ekonomija bil-popolazzjoni, jew irridu inkabru u ninvestu f'modell ekonomiku illi jkun ibbażat fuq il-value base, fuq il-knowledge base, fuq l-abilità li flok nimportaw il-prekarjat f'pajjiżna ikollna l-abilità illi l-iktar riżorsa illi għandna li hija rikka, illi hija l-inġenwinità tagħna, l-abilità tagħna, l-bżulija tal-ħaddiema tagħna, il-kreattività tan-negozji tagħna illi ninvestu fihom ħalli verament inkunu qed nikkreaw oqsma illi fin-natura tagħhom huma ta' valur nisjut. Dawn huma kollha sfidi, opportunitajiet, imma challenges li ċert illi jekk naħdmu flimkien kapaċi nirrispondu għalihom u kapaċi nkunu verament minn ta' quddiem illi meta nkunu ħirġin minn dan il-perjodu li qed insejħulu il-COVID period, Malta verament turi l-aġilità u l-flessibilità ta' nazzjon żgħir, iva, imma rik fir-riżorsi tagħha tal-abilità li tikkompeti fid-dinja kollha. Grazzi ħafna lill-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia illi għadda il-messaġġ tiegħu għal dan il-webinar. Il-kellem li jmiss huwa il-kellem tal-Oppożizzjoni għal Finanzi Dr. Mario De Marco. Just biex infaħkarkom malajr malajr lilkom il-parteċipanti tistgħu tipparteċipaw ukoll fil-poll li għaddej bħalissa dwar is-sitwazzjoni tal-realtajiet li qegħdin naffaċċjaw tal-pandemija tal-coronavirus. Kif għattilkom il-kellim li jmiss u għax-Shadow Minister għall-Finanzi Dr. Mario De Marco. Insellim lek Dr. De Marco. Grazzi tal-qiegħed magħna. Mela, il-mistoqsija tiegħi lilek hija l-Oppożizzjoni minnaħa tagħha. Kif qed tara kif ħanibnu l-ekonomija wara li tagħti il-pandemija jew ikella jekk nibqgħu f'din ir-realtà kif nistgħu nirrispondu għaliha mill-lat ekonomiku biex l-Oppożizzjoni imagine li titħorġ bil-proposti tagħha wkoll. Grazzi Amy, Amy ara. Naħseb ilkoll naqblu li d-dinja nbidlet wara dawn tliet xhur u l-ekonomija tad-dinja mhux se tkun l-istess. Però forsi hemm żewġ fatturi illi ma nbidlux. Qabel xejn wan. Ir-regola tad-demand and supply. Aħna popolazzjoni għana dinja li konsumaw, għal dak kollu li konsumaw il-prezz. U dak il-prezz jiddeterminat skont id-domanda. It-tieni punt li minkejja l-fatt li dan il-virus mhuwiex diskriminatorju man-nies, jibqa' l-fatt li hemm distak bejn min għandu bejn min m'għandux. U naħseb il-klassi politika għandha responsabilità kif aċċennaw ukoll l-Arċisqof illi jkollna politika ta' solidarjetà fejn ħadd m'għandu jibqa' lura fl-avvanz il-pajjiż li kun qed jagħmel ekonomikament. Bet tagħmel dan bħall-introduzzjoni għax kwalsiasi diskussjoni għall-ekonomija post-COVID għandha tieħu fiha nifisha dawn il-prinċipji, dawn l-ankri illi ma' żmien ma jinbidlux. U anke minkejja l-fatt li rajna numru ta' miżuri tal-COVID illi qed jitneħħu, minkejja dak kollu hemm però tliet fatturi illi qegħdin forsi joħolqu problemi lill-ekonomija attwali tagħna. Qabel xejn. Nuqqas ta' komunikazzjoni, jiġifieri mingħajr ma nagħmel ħtija fuq ħadd, però ħadd għadu ma jaf, pereżempju, mill-aspett ta' turiżmu meta ħajjiftaħ l-airport. U naħseb in lukandir ma jistgħux jippjanaw quddiem fl-assenza ta' din l-informazzjoni. Ma nafx jekk l-airport stess jafx meta ħajjiftaħ. Tieni nett, il-wage supplements, l-għajna tal-gvern, kemm ħaddum? Ħaddum sa' Ġunju, ħaddum għal-wara Ġunju, min huwa f'intrapriża jien tippjana l-quddiem. Kif qed tippjana jekk inti ma tafx dawn il-fatturi importanti meta ħajsvolġu u sa meta ħajsvolġu. Tieni punt, mejn ikun ċertezza in-nuqqas ta' vaċċina ħajkun hemm tieni mewġa jew le. Ħajkun hemm vaċċina għal tieni mewġa jew le. Allura hemm element ta' biża'
anka mal konsumatur. It-tret puntu għal-aspetta social distancing, et jeffettu anka natura ta' kif immorru għal-posta xol, il-natura tal-konsum, ta' kif wieħed jidħol ġo ħanut, ta' kif wieħed jmur ġo ristorant. U dan ikollu ovvjament effett. Qed naraw ukoll inċerti għadd ta' forzi negozji, il-kamra tal-kummerċ għamlet survey u rati li kważi il fuq minn 40% qalu ħajwaqfu l-investiment, 40% oħra qalu ħajnaqsu l-investiment. Allura ovvjament irridu nirreaġixxu għal dana. Mbagħad ovvjament hemm allura x'irridu. Għandna bżonn żgur viżjoni ekonomika. U l-viżjoni kwalsiasi diskussjoni post-COVID għandha tkun marbuta ma' fejn idu nkunu aħna ħames sin oħra, 10 sin oħra ekonomikament. Ma nistgħux nibqgħu ngħixu mill-lum għal ħadd. Fir irridu ngħidu aħna fejn idu naslu u kif se naslu mill-aspett edukattiv, settur ekonomika, attività ekonomika. Again, il-vantaġġ fiskali li aħna dejjem kellna s'issa u l-flessibilità fiskali ħanħduha għal ċert. Fir jew ħajkollna nantiċipaw dinja fejn mhux neċessarjament ħajkollna dan il-vantaġġ fiskali. Allura l-oppożizzjoni qiegħda tgħid mela one, jekk ħajkollna viżjoni u pjan ekonomiku u strateġija ekonomika, din m'għandix punt ta' partit jew ieħor, din m'għandix punt ta' gvernu ta' oppożizzjoni, jew tal-Kamra tal-Kummerċ, jew ta' stakeholder wieħed jew ieħor, għandu jkun pjan viżjoni ekonomiku ta' pajjiż, ta' nazzjon irid mexxina quddiem. Għalhekk qegħdin nipproponi li jkun hemm cross-party task force li jibqa' miegħu l-stakeholders kollha biex nibdew nfasslu dan il-pjan tazzjoni. Pro qualsiasi piano visione nazionali, għandha tkun barbuta ma' policies, ma' pilastri li aħna nemlu fihom. U l-oppożizzjoni ġimgħa ilu essenzjalment qalet aħna nemmnu li għandna 10 pilastri prinċipali li għandhom jigwidawna biex imbagħad noħolqu pakketta miżuri li ħajjgħinu l-ekonomija Maltija. Biex immessi semmi ftit, mela, x'inhu huma dawn il-pilastri ta' politika, politika bil small p. Qabel xejn, short-term relief, biex insalvaw l-ekonomija, biex inħarsu quddiem, dak li jeżisti llum, irridu nsalvawh. Firi irridu wkoll ninċentivaw ix-xogħol, irridu ninċentivaw il-min qed jaħdem, irridu ninċentivaw min ħajżid il-ħaddiema, irridu ninċentivaw min ħajżid l-investiment, irridu ninċentivaw min ħajjagħmel aktar marketing, irridu ninċentivaw min ħajjagħmel trasformazzjoni. Irridu naraw li l-assistenza ma tkunx limitata biss għal dawk is-setturi Flanex A jew NXB li ħabbar il-gvern, iżda illi l-assistenza minħata tal-gvern ħatejn il-kull min ġi effettwat b'dawn il-miżuri tal-COVID. Tieni punt, irridu niżdiraw il-fiduċja. Firi il-pakkett ta' miżuri illi għandu jħabbar il-gvern biex jgħin min ġi effettwat. Għandna nagħmlu time frames u għandna ngħidulhom biċ-ċert. Ara b'hekk toħloq fiduċja għaliex ma jistax ikollok switch on, switch off affair għall-industrija, għall-intrapriżi. It-tielet punt, insaħħu relazzjoni bejn is-saħħa u l-ekonomija. Ma jistax ikollok ekonomija b'saħħitha jekk ma jkollokx poplu b'saħħtu. Raba punt, l-iktar punt ukoll importanti naħseb huwa it-trasformazzjoni ejmi ekonomika. Irridu niċċellaw f'kollox. Naħseb il-point of excellence għandha tkun il-hallmark tal-industrija tal-ekonomija Maltija. Ma jistax ikollna attitudni tal-SFR għal dak li għandu x'jaħsam l-enforcement, il-liġijiet tagħna, affarijiet bħal dawn. Irridu nkunu pjuniri u innovaturi u nista' nkunu dan għandna l-kapaċità li nagħmlu dan. Irridu nideterminaw se jkunu il-key areas of focus tagħna. Pereżempju għandna setturi tradizzjonali bħal turizmu, manifattura li huma kruċjali nkomplu ngħidluhom. Għandna oħrajn bħal live gaming, bħal settur ta' servizzi finanzjari. Irridu nżommuhom, forsi nistgħu nittrasformuhom. Hemm oħrajn ġodda li jridu ndaħlu. Dr. DeMarco li xi qed jaddilna. Id-digitalization, teknoloġija. Again, qabel kellna ekonomija bażata fuq il-kwantità, fuq in-numri, dejjem ġrejna wara n-numri. Irridu niġru mhux biss wara n-numri, iżda wara l-kwalità. Jifieri we have to have a quality-based economy and not a numbers-based economy. Patt soċjali ġdid, il-kunċett ta' sostenibilità huwa importanti, il-kwalità tal-ħajja tagħna li għandha tkun rilevanti priorità ekonomika wkoll. Again, rabta bejn is-settur privat li għandu jkun ta' saħħa li għandu jkun saħħtu. Is-settur privat ta' saħħa m'għandux jikkompeti ma' settur pubbliku, iżda għandu jikkumplimenta
il-settur pubbliku. Ninvestu f'intraprizi li jidu jinbidlu l-aħħar żewġ pilastri, l-importanza ta' ekonomija ċirkolari, again, diża pilastru l-infiq pubbliku għandu jkun tajjeb, irridu nkunu naraw fejn qegħdin ninvestu bil-finanzi pubbliċi u mhux nonfqu jisu bla rażan meta nafu li rewum l-ġurnata. Ir-revenju li ħajdaħħal il-gvern ħajkun inqas u mhux aktar, però again ir-revenju għandna ngħidluh mhux billi nżidu t-taxxi iżda billi ninċentivaw ix-xogħol. L-aħħar punt li għaf hawnhekk huwa again użu aħjar tal-fondi Ewropej. Jiġri tħabbar pakkett ejja naraw daqsxejn kif nistgħu nutilizzaw għall-aħjar biex insalvaw u nkabbru u nxattru u naraw nittrasformaw l-ekonomija. Din hija opportunità. Din hija opportunità mhux biss għall-post-Covid biex naraw ukoll però x'kien ħażin fl-ekonomija tagħna ta' qabel il-Covid u nara biex toħloq opportunità għall-futur ta' pajjiżna. Grazzi. Grazie ħafna Dr. De Marco, għaddu minnu fiħ għal-kellem li jmiss li huwa il-Viċi President tal-Malta Chamber for SMEs, Philip Fenek. Grazie ħafna, Philip, tal-li jgħat maħna dal-ħodu. Għaddu minn l-ewel għal-mistoqsija li għandi għalik, ma nafx jekk intix qed tismani, Philip. Yes, qed nisimgħak. Mela, minna ħatakom bħala Malta Chamber for SMEs, xinu bħalissa l-effett fuq il-negozji żgħar u jekk dan l-effett u se jkompli jinħass il-qudiem. Dr. De Marco semma li jridu nippjanaw għall-futur li tkollna viżjoni ġifieri, mhux naħsu pereżempju minn din il-ġimgħa għall-ġimgħa d-dieħla, il-ħsibijiet tiegħek bħala l-Viċi President tal-Malta Chamber for SMEs. Aha, irridu naraw illi retail għandek id-domestiku għandek it-turizm. Issa it-turizmu huwa kontribuzzjoni ta' 70% f'dak li huwa direct u derived demand fuq ir-retail. Ġifieri aħna issa kif se niftħu iktar id-domestik, hemmhekk inti għandek isu roughly 30% biss of goods and services, ħafna nies ma jifmuhiex. Miex id-direct demand biss, imma hija cycles ta' derived demand. Jiġifieri t-turizmu huwa ta' importanza enormi. Issa, irridu naraw aħna minn fejn tlaqna t-turizmu, aħna tlaqna minn 2.7 million. U qegħdin nitkellmu fuq in-new norm, in-new norm fir-realtà x'inhi? Fl-iktar mod pożittiv jien li naraw hemm teoriji, hemm studji li qegħdin jgħidu illi dal-virus it could be tailored out u tmut a natural death. Ideally, fil-fatt temminet jgħajt li qiegħda tiwikenja. Dik hija l-aħjar scenario, però jista' jkun li ħajkollna ngħixu biha. Però stat ta' fatt huwa illi aħna s-supply side tagħna huwa ggerjat għas-suq lokali li aħna qegħdin ngħidu roughly dawk il 400,000 people plus dawk li jaħdmu għaw Malta u li jgħixu għaw Malta. Li inti tista' żid magħhom say another 80,000. Imma mbagħad għandek 2.7 million tourists li roughly huma xi 230,000 per month. Jiġifieri ara kemm se jkollna excess capacity aħna meta nixallu switch u anke niftħu l-airport. U meta niftħu l-airport di importanti li naraw ukoll se jiġri, aħna għandna 33 airlines, including Air Malta, illi jissupplixxi l-pajjiż li huma l-accessibility tagħna bħalma tafu. Malta hija an island economy, allura m'għandniex mainland tourism, kulħadd li tiġi bl-ajru jew inkella bil-baħar. Issa, diġà ħafna mill-airline companies huma preżentament in retrenchment, kollha naqsu s-supply tagħhom tal-arjoplani. Naturalment naqsu d-destinazzjonijiet tagħhom. Pereżempju l-British Airways biss għataw Gatwick. Dik tfisser mhux għataw il-Malta biss, Malta Gatwick, imma kull fej u ma jtiru minn Gatwick. Issa jekk aħna jiena għamil studju u analizzajtu kumerazzjoni ħareġ ukoll Alan Boċ fil-fatt nitkellmu ħafna ukoll ħareġ bil-pożizzjoni uffiċjali, jiġifieri issa hija uffiċjali, illi għandek roughly 50% ta' dawk l-airline industry se jkollna inqas ta' rotot li ġejjin Malta. Mela jekk nixalu, rough calculation hija jekk il-load factors ikunu daqstant tajbin, all right, li hemmhekk hemm problemi wkoll sakemm tibda l-konfidenza li jtiru n-nies, id-disposable income tan-nies imma l-iktar li jista' jkollha huwa miljun.
Jiġifieri, hawnhekk meta tnajdu miljun, ara kemm ħajkollna excess capacity, kemm se jkollna lukandi, kemm se jkollna retail, kemm se jkollna id-drive demand ta' dawn is-servizzi jiġifieri l-furnaturi ta' dawn il-businesses kollha illi ħajkunu qegħdin hemm jistennew. Jiġifieri ħafna se jkun hemm negozji li when you switch on, iktar iċ-chances huma li jitilful flus milli kif qegħdin issa, u għalhekk huwa importanti li kull business jipprova jadattar ruħu kemm jista' imma għen huwa limited għad-domestic demand li hemm. Però l-iktar importanti huwa illi l-ispejjeż tagħhom sakemm kellha jrid il-graf tibda tiela, ħanibdew minn ground zero mela u t-turisti jibdew ġej 5,000, 6,000, 10,000 u nibqgħu tilgħin. Imma dik se tieħu ċertu ammont ta' żmien u skont l-istess lemma jgħid jażmu illi tkun take anything but 2-3 years. Tliet snin, issa tliet snin jiġifieri ara kemm se jkollok idling capacity. Se nagħmlu b'daw il-postijiet. Pereżempju, hemm chain of hotels jiena tkellimt magħhom, illi jekk għandhom ħames lukandi o so, ma jiftuħx il-lukandi kollha f'daqqa, jiftuhom wieħed wieħed. Issa fir-retail l-istess ħaġa. Immaġina dawk ir-restaurants kollha is-suppliers tax-xogħol ma tieqafx meta tħares lejn dawn is-servizzi kollha. Jiġifieri jiena li qed nara in the ideal scenario naġa' ngħid jekk jinqala xi ħaġa, xi ħaġa pożittiva jew xi vaccine anke dik it will take time u ħafna u hemm studi li qed jgħidu. Tikkonkludi il-messaġġ tiegħek. Fi konklużjoni tiegħi huwa illi rridu noqdu attenti għalhekk huma telling times. Illi mhux nispiċċaw illi ninħarqu on the journey qabel ma naslu għad destination, xed najt jien, illi ċertu riservi li kollhom negozji u iktar li jieħdu loans u jaħsbu li ċertu negozji se il-problema tagħhom se tkun ta' 3 xhur jew 4, m'għandhomx jużaw daw ir-riżorsi kollha u mbagħad meta x-xogħol jiġiegħu ikunu tilfu l-pożizzjoni tagħhom fis-suq. Naħseb dan huwa l-messaġġ forsi qawwi tiegħi mhux negattiv. Huwa messaġġ f'mod reali, jiena ħobb inkun realist. Thank you. Grazie ħafna Philip Fenek, il-Viċi President tal-Malta Chamber for SMEs. Se ngħaddu għal żewġ kelliema oħra u wara nieħdu l-mistoqsijiet minnaħa tal-parteċipanti għal waqt dan li qegħdin magħna f'dan il-webinar. Il-kelliem li jmiss huwa l-ekonomista JP Fabbri. JP, grazzi tal-li qiegħed magħna għal dan il-webinar. Lodwa tajba. Grazzi, l-għodu għattajba li l-komukur. Mela, iċtaqt nistaqsik. Bħalista nitkelmu ħafna fejn għanna nieħdu l-ekonomija, kif qed jitkelmu tajjeb ferm il-kellema li taqablek. Għandi żewġ mistoqsijiet partikolari. Taħseb illi bħala pajjiż bbażajna wiss l-ekonomija tagħna fuq it-turizmu u jekk għandniex nibqgħu nagħmlu dan, allura forsi nax qed torbod xi punt ma' dak li għadu kemm qal Philip Fenek, u taqbel li din se tkun telliqa bejn il-pajjiżi, speċjalment dak membri fl-Unjoni Ewropea, min joħroġ l-ewwel minn din il-kriżi, però min joħroġ l-ewwel jista' jiżbalja aktar u dawk li forsi joħorġu minn din il-kriżi, joħorġu wara dawk il-pajjiżi li kienu minn tal-bidu jistgħu jitgħu mill-iżbalja lura dawk il-pajjiżi li ħarġu qabel minn din il-kriżi. Ekku, naħseb tajjeb li niftakru li fl-aħħar mill-aħħar id-dinja waqfet, jiġifieri bħalissa hemm an economic pause, right? U x'qed jiġri f'dal-pajjiżi kollha, kulħadd qiegħed jara kif ħajfassal l-ekonomija ta' għada u kif ħajfassal il-recovery plans tagħhom. U għalhekk huwa kruċjali li l-pajjiż f'dal-perjodu jibda jieħu aktar naħseb bis-serjetà l-viżjoni ta' Malta fejn sejra fil-futur. U dan il-viżjoni kemm fuq livell nazzjonali ma wis aktar fuq livell settorjali jew fuq livell ta' industriji. U għalhekk anki jekk qed naraw pereżempju s-settur ta' turizmu, irridu naraw kif dan is-settur ħaj jittrasforma ruħu, kif ħa naraw niċeċ ġodda ta' turizmu, għax fl-aħħar mill-aħħar il-consumer behavior ħaj jinbidel u anki l-behavior tat-turisti fl-Ewropa. U allura naħseb dil-viżjoni tal-pajjiż għandha titfassal fuq ħames pilastri importanti. Ħafna minnhom tiġa semmow u kemm ħansemmihom fuq. L-ewwel waħda t-teknoloġija kollha naqblu allura hemmhekk ħa naqbiża
it-transformazzjoni u għalhekk irridu naraw kif anki s-setturi li għandna llum preżenti manifattura servizzi finanzjari kif dawn ħajkomplu jittrasformu mixu ruhom għall-ekonomija tagħna, ġifier anki s-settur finanzjarju, x'qed nagħmlu bħala pajjiż għal sustainable finance, green finance li huwa wieħed mill-iktar setturi li qed jikber fid-dinja. It-talent u għawek irridu bħala pajis ninvestu ferm iktar fl-edukazzjoni, irridu naraw li qed jiżdiedu l-istudenti li jmorru l-università, qed jitnaqqas l-early school leavers. Li dawn huma affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar ħajsaħħu l-kompetittività ta' pajjiżna. Tranzizzjoni, naħseb hawnhekk il-pajjiż għandu bżonn jara kif ħajkun hemm transition path into a greener economy, right, into a more quality based economy. U rridu wkoll naraw fuq kultura ta' titjib u naħseb hawnhekk il-pajjiż f'kull settur irridu naraw kif ħankomplu ntejbu irwieħna f'numru ta' livelli u dan anki fil-fundamentals ekonomiċi tagħna, ġifieri l-kwalità ta' istituzzjonijiet, il-kwalità ta' servizz u naħseb anki l-brand Malta, jiġifieri aħna Malta, x'ankunu qed nippromovu bħala pajjiż. Permettili, GP, dan kollu li semmejt, però jieħu żmien sabiex nadattaw għalih, u forsi dak li qed jinkwieta lil ħafna għaliex ħatmu kontra li jkollna aktar greener economy, ma dan jieħu l-ħin u tidħol ukoll l-aspett ta' mentalità biex nadattaw għal din is-sitwazzjoni taqbel. U jieħu l-ħin imma għalhekk hija fil-fatt kriżi li dejjem tkun tajba x'kriżi. Can become productive meta tinduna li f'dak kollu li kont qed taħseb jew dak il-trajectory li kellek f'moħħok ħajinbidel. U allura hawnhekk għandu bżonn ikun xi ħaġa nazzjonali fuq livell nazzjonali u naħseb ir-rwol tal-MCSD u allura ta' patt soċjali ġdid hawnhekk huwa kruċjali. Fl-aħħar mill-aħħar tajjeb li niftakru li kif qatt tajjeb int l-ekonomija u d-dinja hija kompetizzjoni waħda. Jiġifieri u dan il-proċess qed isir f'pajjiżi oħra, jiġifieri għalhekk irridu nutilizzaw kif dejjem għamilna fil-passat anke jekk inħarsu lejn il-kriżi ta' 2008, iċ-ċokon tagħna l-aġilità tagħna nimbilness kif ħaniġu flimkien bħala pajjiż u infasslu pjan u strateġija biex nibdew naħdmu. Fl-aħħar mill-aħħar strateġiji hemm European Green Deal hemm għeda, irridu naraw kif din ħadd tiġi inkorporata fil-politika tagħna, fl-istrateġija nazzjonali tagħna u kif ħanamlu l-aħjar użu mir-riżorsi li għandna f'dan il-perjodu. Grazzi ħafna GP tal-li kont magħna ngħaddi għal kelliem li jmiss li huwa il-Professur Godfrey Baldacchino li huwa soċjologu u wkoll lettur fih dal-Università ta' Malta. Grazzi ħafna Prof Baldacchino tal-li qiegħed magħna. Ċerti Amy, bonġur lil kulħadd. Mela, il-mistoqsija tiegħi lejk hija il-Maltin u l-Awtin waqdin il-pandemija u jekk se jkunx hemm differenzi kbar għalina bħala poplu, inti se tilna spjega aħjar bħala soċjologu, differenzi kbar li se jkun hemm li qed taħseb forsi li se jkun hemm la tgħaddi din il-pandemija. U jekk taqbilx ukoll li din il-pandemija ħarġet akbar aktar l-ugwaljanzi fis-soċjetà. U għadda kemm daħlet ilna wkoll mistoqsija ħana qadilek malajr. Qed jgħidulna li qed nitkellmu ħafna dwar in-negozji u kif iridu jagħmlu pjan għal triq il quddiem għalihom, però din il-persuna qed tinna l-mistoqsija qaltilna li in-negozji jridu healthy employees mill-aspett ta' saħħa mentali din id-darba. Fidejk. Iva, kumment validu ħafna il-vantaġġ tiegħi u forsi anki ta' JP ta' qabli aħna m'aħniex qed nirrappreżentaw setturi partikolari naħseb hawnhekk. U allura nistgħu naraw l-affarijiet forsi blentik hemm xejn differenti. Is-saħħa mentali hija xi ħaġa li ma tidhirx, jiġifieri kontra min jimrad bil-COVID u jiġi analizzat u jiġi determinat li għandu l-infezzjoni. L-effetti tal-istress li qed wassal din is-sitwazzjoni qed ngħixu fiha
ħafna minnhom ma jistgħux jitkejlu, imma xorta waħda ovvjament huma affarijiet li jeżistu. It-teknoloġija għandha l-vantaġġi tagħha li taħdem id-dar hemm il-vantaġġi tiegħu wkoll, però napprezzaw li inti ssakkar in-nies fid-dar għal tul ta' żmien li forsi qatt f'ħajjithom għamlu, daqshekk tul ta' żmien jgħixu flimkien f'erba' ħitan, toħlo sitwazzjonijiet surreali, artifiċjali, li jista' jwassal anki għal problemi ta' violenza domestika, dbarrija soċjali, alienazzjoni, affarijiet li ma jistgħux jitkejlu imma xorta waħdu huma reali u urġenti. Aħna bħala persuni tinsewx, ir-reazzjoni immedjata tagħna għal din imbirka senarju li qed nixu fih kienet jew li nħassru l-affarijiet li kellna pjanati, jew li nipposponuhom, dik kienet ir-reazzjoni immedjata. Imma meta rajna li xi ħaġa li ġejja għat-tul u għadna ma nafux kemm se tkun għat-tul, l-inċertezza hija parti mir-realtà li qed nixu fiha. Allura bil-fors li wieħed irid jippjana biex ibiddel, bil-fors wieħed irid jippjana u jimmaġina lilu nnifsu f'sitwazzjoni fejn fid-normali l-ġdid irid jara se jagħmel u n-normali l-ġdid allura ipoġġi fuqna ċertu responsabiltajiet. Responsabiltajiet ukoll li kienu magħna fin-normalità ta' qabel u li forsi bħalissa mħabba l-ġen li għandna l-urġenza li għandna biex nittrattaw din il-pandemija, poġġenihom fuq li xkaffa u nsejnihom xi ftit. Qed nirreferi għal problemi tal-bidla tal-klima, pereżempju, il-problema tal-ambjent, il-problema tal-immigrazzjoni, ħadd madu semmija di dal-għodu. Aħna tlaqna bil-problema tal-COVID f'sitwazzjoni fejn kellna popolazzjoni residenti ta' kważi 9 miljun ruħ. Li numru minnhom li ħadd ma jaf eżatt kemm hu hemm min isemmi 50,000 hemm min isemmi 100,000 ta' persuni li mhux imweldin Malta, persuni li aħna seħulhom mod kollettiv barranin, jinkludu refuġjati, jinkludu ħaddiema mill-Unjoni Ewropea minn pajjiżi terzi. Għaw xi ħadd li qed jippjana f'din ir-realtà l-ġdida jekk għandix ikonna politika simili ta' influss ta' barranin, għaw xaħat li qed jaħseb dwar semina teknoloġija, għaw min qed jaħseb dwar metodi kif din it-teknoloġija tista' tibdel jew tpatti għal ċertu tip ta' ħaddiema. Naħseb huma mistoqsijiet importanti daw li għandna sewlu nafusna. Niftakru wkoll li għall-bidla tal-klima u għall-immigrazzjoni m'hemmx vaċċina, ġifieri waqt li l-COVID minn hawn jew minn hemm irridu ngħixu magħha, il-Ministru Scicluna qal living with the enemy, jiena hemm rol trew ngħid anki sleeping with the enemy. Dina mis-set titlaq, disset tkun parti mill-ambjent tagħna bħall-influenza, jew jew inrabbu immunità jew irridu nieħdu titqiba biex ma nġuġ infettati biha, però għall-problemi l-oħra m'hemm soluzzjoni daqshekk medika u immedjata. Grazzi. U ma kellix xafet twaqafni. Grazie ħafna, grazie ħafna Prof. Baldacchino. Nixtieq li ngħaddi issa għal xi ħadd mill-parteċipanti li qegħdin isegwu il-webinar li jixtiequ jagħmlu il-mistoqsija tagħhom. Għandna parteċipanta, nitlobkom sabiex tintroduċi lilek innifsek u tagħmel il-mistoqsija tiegħek u tindirizza lil min tixtieq inti. Bella, Claudette Buttigieg, inselmilkom, skużawni, ma nasibx l-edin tarawni, pero xek. Ma jimpurta x-tista tilħaq tagħmel il-mistoqsija tiegħek sa dan it-tant. Il-mistoqsija tiegħi, kważi-kważi, il-Prof. Baldacchino l-uniku wieħed li resaq daqsxejn lejn dak li xtaqt insaqsijiena, għaliex hemm ħafna affarijiet li mhumiex jidru, jiġifieri is-saħħa mentali hija waħda minnhom, l-vjolenza domestika hija oħra, u l-inugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel ukoll huwa aspett li naħseb illi qed inħallu barra mill-equation. U naħseb illi hawnhekk jekk m'aħniex se nagħmlu dak li kienet jgħid JP Fabri aktar kmieni li aħna l-kriżi prattikament u qala hija kważi xi ħaġa tajba għaliex inti l-kriżi tista' dawwarha f'opportunità. Iridu nifhmu illi l-problemi li kellna qabel u rrefera lihom il-Prof. Baldacchino u napprezza kienu hemm. Il-pandemija ħajlajtjatom, issa aħna x'se nagħmlu minn issa l quddiem, jiġifieri għandna nofs il-popolazzjoni tagħna illi għandha problema li għax qiegħda d-dar tieħu ħsieb it-tfal, imma ovvjament l-iskejjel u child care centers għadhom ma fetħux rajt li sew, imma aħna qed nippretenduhom li dawn xorta jimxu pari passu ma li jimxu l-irġiel. Jiġifieri din qegħdin noħolqu issa anke diġà in a post-COVID surreality, qed inkomplu niżvantaġġjaw lil-mara u naħseb dan huwa punt li jekk m'aħniex se nindirizzawh
Flok namlu dak li għal JP aktar kmini li naħtfu l-opportunità li minn krizi namlu opportunità. Fil-fatt, ħanamlu bil-kontra. Ħanerġgħu noħolqu iktar inugwaljanzi u dak li akkwistajna f'dawn l-aħħar snin, għexieren ta' snin u kollettivament naħseb li ħanerġgħu nitilfuh. Prof. Baldacchino, il-komment li għaddiet Claudette Buttigieg, reazzjoni tiegħek? Reazzjoni hija qed naqbel ma' Claudette ħafna din it-tip ta' analiżi ti tissir, qegħdin ngħixu fi żmien fejn anki flott esperjenza tiegħi ma' diversi laqgħat li jkolli ma' persuni li qegħdin id-dar. Sikwiet ikolli persuni ta' sess femminili li jkollhom madjulhom tfal trabi li b'xi mod jippruvaw jikkalmawhom, iżommuhom kwieti, ħallu jistgħu jkomplu x-xogħol tagħhom. Naf li qed inkun sessista hawnhekk, naf li hemm anki rġiel jaħdmu d-dar li forsi qed jieħdu sib it-tfal, imma l-probabilità hija li ħafna drabi din it-tip ta' sitwazzjoni se tiżvantaġġa lin-nisa iktar mill-irġiel. Grazie ħafna għal-Professur Godfrey Baldacchino. Se naddu għal-kellima oħra, l-imiss issa l-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kate Farrugia. Kate Leonet, insellim lek. Insellim lek u grazie tal-istadina u tal-parteċipazzjoni tal-kellima l-oħrajn. Ekko, mela, Kate, il-mistoqsija hija il-Malta Enterprise hija dik l-aġenzija li tħares lejn iżvilupp ekonomiku u ġġib ukoll lejn pajjiżna investiment apparti li tinċentiva l-negozji eżistenti u x'hekk. Allura naħseb bil-fors li il-Malta Enterprise qed tħares lejn dawk is-setturi ġodda li Malta trid tinvesti fihom f'din is-sitwazzjoni u wkoll apparti minn hekk komplu taħsbu kif il-gvern jista' jkompli jgħin in-negozju, forsi ma nafx kif tista' xogħibni jista' jkompli jibqa' jgħin lin-negozji kif qed jagħmel il-gvern. Iva, naħseb li dak li qed nitkellmu fuq illum nistgħu nitkellmu fuq għax fl-aħħar xhur imma niġena sitwazzjoni. Kemm mill-lat pala pajjiż, kemm mill-lat tasaħħab mod effiċjenti ħafna, imma anke mill-lat ekonomiku irnexxielna pala pajjiż nieħdu miżuri b'saħħithom sabiex nikkontjenu kemm jista' jkun id-daqqa ekonomika. U allura primarjament qed nitkellmu fuq it-terf tal-impjiegi. U nemmen li dak kien ġej minn mhux sena jew sentejn, imma minn snin ta' preparazzjoni bħala ekonomija li niddiversifikaw. Jiena naħseb li irnexxielna nsalvaw sa issa anke minn f'din is-sitwazzjoni minħabba li kellna ekonomija li matul is-snin iddiversifikat ħafna. U bagħatna messaġġ tajjeb ħafna anke f'dan il-perjodu għax il-messaġġ li tajna bħala stat bħala pajjiż kieku huwa li anke l-negozju lesti li fi żmien diffiċli ngħinuh. U jiena nemmen li xi ħaġa li issemmit ftit fil-bidu però ma tantx tkellmu nisfuqa kienet kif il-pajjiż il-fatt li ma mornix għal lockdown totali u l-fabriki bqgħu għaddejjin u ċertu postijiet tax-xogħol essenzjali bqgħu għaddejjin, wassalna biex illum il-ġurnata kellna fabriki u kellna kumpaniji fil-qasam produttiv li bażikament għalilna li matul dan iż-żmien anke saħansitra żiedu l-produttività x'pajjiżi oħrajn. Daw jieħdu deċiżjonijiet li jaqbdu u jgħalqu l-fabriki għax ma kienux qed jimmanaġġjaw il-qasam tas-saħħa sew. Allura llum il-ġurnata qed jgħidulna meta aħna nħarsu mad-dinja kollha il-fabriki tagħna u l-kumpaniji tagħna kif waqfu u Malta bqajtu għaddejjin waqt li qed jimmanaġġjaw il-parti tas-saħħa b'mod tajjeb. Allura ħaspeċi rajna li Malta hija post stabbli fejn tista' tagħmel il-business. U jena naħseb li anke dak li tħabbar fl-aħħar ġimgħa fil-qasam tal-manufattura fejn kien hemm tal-inqas żewġ kumpaniji u naf li hemm oħrajn in the pipeline li se jżidu n-nies li jaħdmu magħhom, turi xi ħaġa importanti ħafna li anke il-qasam tal-manufattura li il-pajjiż ngħid jien ħaqsibu matul is-snin huwa qasam essenzjali u settur essenzjali li nibqgħu insostnu matul iż-żmien. U dik id-diversifikazzjoni waslet biex fil-waqt li qlajna vera daqqa u qatt irridu ġifieri the worst is not over fil-qasam tat-turizmu
u bdejna nħorġu minnha mill-lat ta' retail, però mbagħad ta' tibda tfares kif il-manifattura baqgħet għaddejja, servizzi finanzjarji u gaming minkejja id-daqsxejn slowdown ukoll għajna għaddejjin, qasam tal-kostruzzjoni, waqsma ġodda li ħdimna fuqhom fl-aħħar snin fuq bħal-software digital games, waqsma bħal life sciences, dak huma waqsma li baqgħu għaddejjin u allura dik id-diversifikazzjoni li turi dak li inna nafu pratikament li jekk fi żmien ta' kriżi taqla daqqa, hemm setturi oħra li se jkunu qed jagħmlu xi ftit tajjeb għalihom matul żmien ta' slowdown. Bħala setturi ġodda bħala Malta Enterprise, qegħdin tesploraw xi jistgħu jkunu daw is-setturi u ma nistinsil il-mistoqsija jekk il-gvern u se jkompli jgħin lin-negozji jekk u x'pożizzjoni li jkompli jgħin lin-negozji bħal miżuri li tħabru fil-ġimgħat illi għaddew u li qed tmexxi minnaħa taħal Malta Enterprise. Seneċjalija, jiena naħseb li t-talima li ħadna minn dan kollu huwa li nkomplu niddiversifikaw allura nibqgħu nafsu fuq manifattura ta' livell għoli bħal inġinerija, farmaceutika fuq sma differenti, anka niċeċ partikolari fil-farmaceutika, automation u anka industrija ġodda. Naħseb li għandna opportunità li nafsu fuq riċerka u svilupp bħala pajjiż, partikolarment fil-qasam tal-life sciences anka. Meta nafu llum il-ġurnata kemm il-qasam tas-saħħa sar u ħa prominenza bħala settur u anke fuq startups innovattivi ġifieri affarijiet li konna qed nagħmlu sa ftit ilu kien li anke nikkollaboraw ma' universitajiet minn madwar id-dinja mill-Afrika għall-Middle East għall-pajjiżi bħal Kanada fejn dik it-tip ta' kollaborazzjoni twassal għar-riċerka anke f'pajjiżna u fl-Ewropa. Il-way forward ekonomiku fl-opinjoni tiegħi iva li l-gvern jibqa' issostni dawk is-setturi li se jibqgħu waqfin. Però irridu ngħaddu minn fażi ta' containment li konna fih dal-aħħar xarej għal u sens ta' entitlement kważi minn ċertu nies fuq weight supplement għall-ekonomija li tistimula it-tkabbir ekonomiku. Naħseb irridu nħarsu lejn oqsma u opportunitajiet issa li kellna ftit ċans inħarsu lura lejn dak li meċa tajjeb anka fi żmien ta' kriżi u kif fi żmien jekk nisperaw fil-bot ikonna issues oħrajn, naraw li l-ewwel l-ekonomija tibqa' tikber u jiena naħseb li hija kruċjali jgħixiet kulħadd li nibqgħu insostnu dawk l-oqsma u dawk is-setturi li jibqgħu jkabru l-ekonomija. Però f'kuntest daqsxejn differenti u f'mudell ekonomiku li jkun ibbażat fl-opinjoni tiegħi fuq ambjent b'saħħtu fuq ekonomija li tibqa twiezen lil-min l-iktar li għandu bżonn, allura ekonomija li tkun iktar soċjali u fuq qasam ta' governanza tajba, governanza finanzjarja ekonomika u anka governanza tajba f'dak li għandu x'jaqsam is-settur privat u anka l-kumpaniji stess li juru li t-tmexxija tagħhom tkun waħda f'sitwazzjoni fejn tħares il-liġijiet u tħares lejn l-ambjent u l-qasam soċjali b'mod saħtu. Grazie ħafna Kurt Farrugia li huwa l-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise. Grazie ħafna tal-intervent tiegħek tolbok tibqa' issegwi il-webinar flimkien magħna ħa nagħti għall-kelliem li jmiss li huwa il-perit George Cilia. Bonġuru Lenet, perit, u grazzi tal-qiegħed magħna. Bonġu, tismawni għand nistgħu? Qed nisimgħu u qegħdin narawk ukoll. Mela, xtaq nistaqsik, perit, il-mod kif nippjanaw l-iżvilupp f'pajjiżna se jiġi affettwat minħabba il-pandemija li x'qed nitkellmu fuq ekonomija minn iħaddem l-impjegati, imma jridu naraw ukoll l-aspett holistiku u allura parti minn dan u wkoll il-mod kif nagħmlu l-iżvilupp f'pajjiżna. Effettivament, iva se jiġi affettwat illa li x-lippjanar u affettwat minn dakollu li jiġri fil-soċjetà, fil-komunità u f'dakollu ta' madwarna. Tajjeb il-wieħed jieħu l-okkażjoni tal-pandemija biex nirriflettu x'ġara matula illa li x'kultant minħabba dak li kunet jiġri rridu naraw x'se jiġri mingħajr ma nħarsu lejn x'ġara u dan nirrealizzaw b'mod sistematiku, għax l-pjanar dak li jitlob, illi nistudjaw x'hemm madwarna, f'dal-każ x'ġara fil-pandemija, komparat ma' dak li sar qabel. Il-prinċipju prinċipali fil-pjanar dejjem se jibqa'
il-ġid komuni. Il-għalix kull ma jġri fil-pjanar biħsieb għal-ġid komuni. Il-pandemija għenitna biex dal-kunċett ta' ġid komuni joħroġ f'kull diskussjoni li nagħmlu fl-aħħar mill-aħħar, il-bżonn il-pandemija ġalitna nħarsu b'mod iffukat fuq dan il-ġid komuni. Rajna wkoll interdipendenza fil-pjanar din hija wkoll xi ħaġa kruċjali għaliex is-saħħa tan-nies hija waħda mill-affarijiet li għandna nippjanaw għaliha. Rajna l-pjanar tajjeb ħafna ħadd ma jiġbdu fil-qasam tas-saħħa. Tajjeb li nużaw dan il-pjanar f'setturi oħra. U naturalment fil-pjanar urban u dak kollu ta' madwarna. Eżempji, tajjeb li wieħed semmi ftit eżempji, rajna nqas ta' traffiku. Policy diretta ta' nies biex ma jmorrux għax-xogħol biex ma jiltaqax flimkien, kellna nqas kbir u kellna effett fuq il-kwalità tal-arja. Ma naf kemm kien ilna parametri oħrajn, imma fil-każ tal-kwalità tal-arja dana rajnieħ semmiet nuqqas ta' 70% mit-niġġis fl-arja. U dan kif nistgħu nsostnuh wieħed jgħid li naturalment mela tibda tifa' l-ekonomija se jkollok traġitt, traffiku iktar, eċetera. Però dan nistgħu nilħuh din il-kwalità ta' arja b'mod ieħor. Iva, naturalment wieħda minnhom li tiġina f'moħħna malajr hija li t-trasport jinqalab minn carbon based dan dak li huwa karozzi u vetturi bl-elettriku. Però wieħed jista' jħares ukoll issa għal dak li huma numri fit-toroq, għal dak li huma volum ta' karozzi fit-toroq, nistgħu nħarsu ferm iktar fit-tul, pereżempju għal dak li huma driverless vehicles, wieħed jgħid kemm tħares il-bogħod. Iva, ma l-ippjanar dak hu xogħlu. Ħadd ma jinni għal dawn l-effetti pożittivi, ħan sejħulhom hekk. Tal-Covid u anke il-ħsieb ta' semmew diġa anke minn kelliema qabli, per eżempju, għalik li hija industrija. X'tip ta' industrija illi hija kienet resilienti. Semmiet il-manifattura, illi kultant, forse qabel konna nħarsu li il-manifattura bħala il-backwater, żgħu għandna setturi oħrajn, imma setturi oħrajn illi forsi huma inqas resilienti minn bħal ma hija il-manifattura. Punti ħolli xaqt insemmi wkoll hija illi bħal ma rajna li l-ippjanar kien meħtieġ u importanti għal biex nimmaniġġaw din il-pandemija, tajjeb ukoll illi naħsbu sitwazzjonijiet oħra li jistgħu jiġru simili, ma tista' tkun pandemija oħra, imma jista' jkun pereżempju terremot. Ġifieri aħna bħala gżira, terremot meta jiġri, se jiġri fi żmien ftit minuti, mhux bħal pandemija li forsi tatna ftit ġimgħat biex wieħed jippjana, ippreparati għalija, ippjanati għalija, tsunami fil-Mediterran, wieħed jgħidlek għax il-Mediterran ma jkollok tsunami. Imma jistgħu jiġru. Jiġifieri fl-ippjanar fis-setturi kollha ħtieġa kbira ta' ippjanar u ppjanar b'mod regolari sostnut għal-ġid komuni. Dwar ippjanar per. Nitolbok tikkonkludi peri tal-ix. Se jkollna punti oħra biss, tix punti oħra, l-ippjanar per eżempju fid-djar tagħna. Nafu li jista' jkollna sitwazzjonijiet fejn ħa noqogħdu jsir fid-djar tagħna. Għal dak li huwa storbju jekk naħdmu mid-dar. Għal dak li huwa arja iżjed fid-dar, il-qisien tad-dar tagħna, il-qisien tal-postijiet tax-xogħol tagħna. Ġifieri dawn huma punti li wieħed jista' jibqa' jaħseb fihom u jaħseb għalihom iktar milli jaħseb fihom. Grazzi Amy. Grazzi ħafna Perit George Cilia. Naf li huwa diffiċli biex tagħmlu l-argumenti tagħkom f'ħames minuti, allura grazzi tal-li żammejtu mal-ħin kemm jista' jkun, kemm stajtu, baqa' kell aktar kelliema u se ngħaddi issa għall-professur Karm Borċ illi miegħu se nkunu qegħdin nitkellmu f'dak li għandu x'jaqsam il-coronavirus latanti din il-pandemija jew kellha nibqgħu ngħixu f'din il-pandemija u s-settur ta' l-edukazzjoni. Prof. Borċ, grazzi ħafna tal-li qiegħed magħna l-ewwel nett.
Qabel tibda naf li għandek prezentazzjoni li se tkun qed tispjegalna fi ftit ħin, però xtaqt nagħmilek ukoll din il-mistoqsija din nitkellmu kif ħansaħħu n-negozju, kif ħaj rispondu għal dawn l-isfidi u opportunitajiet ukoll, però rridu il-ħaddiema u li jiġu jingħataw it-taħriġ. Illi hemm bżonn għal dawn is-setturi l-ġodda li rridu niżviluppaw u li rridu nintroduċu fl-ekonomija ta' pajjiżna la tgħaddi l-pandemija. Nħalli fi. Mela le mistoqsija importanti law qed nirringrazzjak tal-istedina tiegħi. Ħaġa li apprezzajt f'dan il-perjodu tal-COVID huwa l-apprezzament li kien hemm ġenerali mhux mingħajr tensjoni għall-kelma tal-espert, għall-evidenza u prattikament. Il-prezentazzjoni qasira hija mibnija kollha fuq l-evidenza u għalhekk ippreparajt prezentazzjoni żgħira li hija ovvjament tina ħil dwar ma' min se naħdmu. Għax smajt ħafna kliem dwar innovazzjoni, dwar riċerka, dwar possibilitajiet li jeżistu wara il-COVID, però ovvjament dan kollu jista' jisfaxxa jekk ovvjament ma nagħtux każ tal-evidenza. U nafu li politika mhix b'saħħitha pajjiż modern ma jistax jibni mingħajr din l-evidenza. Jekk tippermettu li mmexxu daqsxejn aktar. Immexxu slajdu u nieqfu hemmhekk, no, daqsxejn qabel, jekk ma jimpurtax. Hawnhekk. Din hija l-evidenza li toħroġ mill-Istudju Internazzjonali Komparattiv li jissejjaħ PISA fejn Malta ilha tipparteċipa għal dawn l-aħħar tliet ċikli. Kif qegħdin taraw hawnhekk, din hija sitwazzjoni snapshot tal-performance ġenerali tal-istudenti tagħna. Kien hemm gwadan żgħir dak li huwa l-itteriżmu ma ħarsu daqsxejn. Fil-kuntest tar-retorika fuq innovazzjoni xi qed jiġri fil-matematika u fix-xjenza fejn naraw tnaqqis ta' 7 punti fil-qasam tal-matematika u ta' 8 punti fix-xjenza tajjeb dak li għandu x'qasam performance kollettiv tal-istudenti tagħna ta' 15-il sena li bażikament huma iż-żgħażagħ li se naħdmu magħhom immedjatament issa. Din hija s-sitwazzjoni. Ngħaddu għal slide oħra li ovvjament iktar inkwetanti minn din l-slide. Jekk tħarsu lej it-tielet kolonna fejn għandna x'naqsu huma low achievers, hemmhekk qegħdin taraw 35.8% f'dak li għandu x'aqsam l-itterizmu huma kkunsidrati low achievers, jiġifieri qegħdin joperaw f'livell l-iktar baxx wieħed u tnejn tal-iskala sa 6. Matematika għandek 30.2%, xjenza 33.5%. Jekk wieħed ħares lej dawn l-istatistika fuq line mill-ewwel jibda jinduna li għandna kważi terz tal-popolazzjoni studentiska li qiegħda magħna llum li rridu naħdmu magħha llum post-COVID situation qiegħda topera propju f'livell mill-aktar baxxi ta' dak li huwa bażiku hawnhekk issa, l-itterizmu, matematika u x-xjenza. Ħandawru għall-iktar slide oħra li huwa wkoll din hija meħuda mill-indiċi tal-ġustizzja soċjali semmi b'xi mod il-ġustizzja soċjali tal-Unjoni Ewropea. Hekk qegħdin taraw sew hemmhekk il-grafika hija pjuttost żgħira, però l-messaġġ huwa ċar li bażikament fuq perjodu ta' 10 snin, jiġifieri qegħdin nitkellmu tliet ċikli ta' PISA, 21.9% baqa' ammont statiku tal-istudenti tagħna għar underachievers issa mhux lemmulaw imma f'kull aspett ta' dak li għandu x'aqsam ma' edukazzjoni bażika, ġifieri qegħdin nitkellmu fuq l-itterizmu, matematika u x-xjenza. Għal min qed jippjana l-ekonomija, għal min qed jiża r-retorika tal-innovazzjoni, naħseb din hija ovvjament statistika importanti ħafna. Is-slide li jmiss jekk joġobkom. Semmija l-Arċisqof, semmija Dr. De Marco, ovvjament l-issu tal-ġustizzja soċjali. L-ġustizzja soċjali għandha element kontenut qawwi edukattiv. Malta tejjibna r-rekord tagħna dik li hija korrelazzjoni bass bejn status soċjoekonomiku u performance edukattiv, però il-korrelazzjoni għadha pożittiva, għadha sinifikanti u allura f'dan il-pajjiż b'imminent għadu jgħod ħafna dwar is-suċċess edukattiv tiegħek. Imkomplu naqbżu l-slides jekk ma jimpurtax, naqbżu din għaliex għandna ovvjament moral importanti. Din hija ovvjament meħuda mill-PISA ta' 2009, allura hija obsolete bħala statistika, però għandha morali importanti. Din hija parti mir-riċerka li aħna għamilna. Malta qiegħda fin-nofs dik li għandha x'taqsam ma' korrelazzjoni bejn status soċjoekonomiku u matematika. Ovvjament dak iż-żmien kienet 40 punt perċentwali drammatika ħafna innexxilna naqsuha, però ħarsu lej il-lembut kif jonqos. Għandek il-Finlandja f'dak il-lembut, għandek l-Estonja, żewġ membri ovvjament tal-Unjoni Ewropea. Li tfisser hawnhekk li m'hemm xejn divin u m'hemm xejn li huwa naturali f'dan id-distakk tal-istatus soċjoekonomiku. U allura ovvjament din hija twissija
għall-istat tagħna mhux biss fil-qasam edukattiv, imma f'dik li hija politika soċjali, fiskali, finanzjarja, etc., li dan id-distakk, din il-korrelazzjoni qawwija sinifikanti li għandna fil-pajjiż bejn status soċjoekonomiku u achievement edukattiv nistgħu nraqquha. Nollu iktar il-slides tagħna jekk ma jimpurtax. Hawnhekk xi ħadd semma ovvjament il-ġeneru. Tajjeb ngħidu li f'dak li għandu x'qasam ma' performance fil-qasam edukattiv il-bdiet ġrew bis-subien prattikament f'kull qasam: matematika, xjenza ukoll litterizmu. U allura ovvjament l-inġustizzja tan-nuqqas ta' preżenza tal-mara fid-dinja tax-xogħol f'pożizzjonijiet ta' importanza fil-parlament, etc., tkompli tikber meta ovvjament nafu li r-riżultati jgħidulna li f'dak li għandu x'qasam ma' performance edukattiva il-bniet pratikament ġrew bis-subien. Iktar Prof, jekk tippermettili nagħmel punt, għalik huma dawn huma ċifri inkwetanti, ġifieri jekk qed nifhmek sew huma sfidi, jinterpretaw evidenza, mhux mill ovvjament minn dak li naħseb li jew il-każ. Però biex noħorġu minnhom minn dawn in-numri li preżentajtilna jrid jgħaddi żmien. Għax inti semmi dawn huma studenti li jridu nibbażaw l-ekonomija tagħna fuqhom. La jekk tippermettuli, nollu daqsxejn l-slides iktar, ħalli din hija ovvjament hija parti mill-evidenza. Issa din importanti wkoll qabel ma forsi tieni daqsxejn ċans ngħid x'jista' jsir għax ili ngħidhom dawn l-affarijiet, imma forsi tuni daqsxejn ċans. Hawnhekk għandna riċerka riċentissima ta' ilmen li jiena pubblikajta bħala editur ta' waħda mis-serje li għandi dik li hija Monograph Series, fejn hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq l-interazzjoni tan-nies mat-teknoloġija. Smajna ħafna dwar it-teknoloġija, smajna ħafna dwar l-importanza tat-teknoloġija, smajna ħafna dwar it-teknoloġija wara il-post-COVID, però hawnhekk għandna indikazzjoni li minkejja l-investiment qawwi li għamel l-istat fit-teknoloġija, bażikament l-interazzjoni mat-teknoloġija hija waħda tradizzjonali. U din hija importanti li nifhmuha li mhux biss l-investiment imma li naraw li dan l-investiment fit-teknoloġija ġi paradigma ġdida fil-mod kif aħna ninteraġixxu mal-istudenti tagħna. Paradigma ġdida f'dak li għandu x'qasam ma' ambjent pedagogiku fl-iskejjel tagħna, għaliex dik hija ovvjament għandha implikazzjonijiet serji mhux biss għall-ekonomija imma wkoll għad-demokrazija. Hawnhekk qed nagħti xi ħjiel ta' x'jista' jsir. Dan mhumiex l-ewwel darba li dehru, tajjeb nipprova nitolbok tikkonkludi, Prof. Zbojċ, ma' importax. Mela ħan nappella għal min għandu ovvjament niskata ġustizza soċjali. Ovvjament din hija xi ħaġa għall-qalbi ħafna u l-inbutta ħafna. U jekk nieħdu biss settur wieħed, is-settur mela tat-child care centers, nafu li child care centers faqsu minħabba l-ekonomija. Il-child care centers huma strateġiċi fil-vjaġġ edukattiv tat-tfal tagħna u nista' nagħmlu ħafna iktar mill-ekonomija u nista' nagħmlu ħafna iktar għall-ġustizzja soċjali jekk nużaw il-child care centers proprju biex nindirizzaw il-familji u t-tfal żvantaġġati minn kmieni ħafna fil-ħajja tagħhom. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna il-professur Karmel Bojċ li tana dik li spiega dettaljata. Nixtieq li anke il-qudiem ikunu nistgħu nkomplu niddiskutu dan is-suġġett anke fuq pjattaformi oħra ta' Newsbook, però ħanaddi għal l-aħħar żewġ kelliema. Għandna l-aħħar żewġ kelliema li ħanaddi issa għal Arthur Azzopardi li huwa il-Go Business Chief. Lonet, grazzi ħafna talli qiegħed magħna. Kif qal tajjeb, Prof. Bojċ, smajna ħafna fuq it-teknoloġija, l-użu t-teknoloġija, l-investiment fit-teknoloġija. Minna ħadd tiegħek, x'tara li għandu jkun il-futur għat-teknoloġija, l-investiment tat-teknoloġija f'pajjiżna? Grazzi Amy. Mela, bonġu, l-ewwel ħaġa, meta taħseb ekonomija. Ekonomija wara kollox hija grupp ta' nies li jaħdmu flimkien biex jipproduċu iktar milli jistgħu jipproduċu waħedhom fuq bażi nazzjonali jew internazzjonali. So. U meta toqgħod taħseb xi kawża dan il-virus, dan il-virus ikkawża separazzjoni. Separazzjoni minn nies minn fuq il-post tax-xogħol tagħhom, mill-klijenti għall-businesses, mit-turisti għall-pajjiżi fejn iridu jmorru, mit-tfal għall-iskejjel, issepara. U t-teknoloġija ipprovat tibbriġġja ftit minn din is-separazzjoni. Jiġifieri jekk noqogħdu naħsbu il-businesses li marru ħażin kienu dawk li ma setgħux jerġgħu flimkien. F'hotels minn jaqta x-xar daw ta' nies, kien hemm min prova jkampa ftit, pereżempju restaurants qalbu għal takeaway allura tal-inqas għaddew forsi naqra żgħira, u kien hemm min issa ħansitra żdied ditlu domanda, pereżempju jekk minn qalek online u dawn kienet li bdew bijaw l-affarijiet online, laqqas setgħu jlaħqu tajjeb. U t-teknoloġija tibbriġġja din il-gap. Issa biex nibbriġġjaw din il-gap, għandna bżonn jekk toqgħod taħseb żewġ affarijiet, il-preżenza tat-teknoloġija
għax kif tistgħu timmaġinaw, kif nistgħu nimmaġinaw din il-bidla fil-mod kif qed naħdmu kellha implikazzjonijiet fuq kif in l-infrastruttura tal-pajjiż, pereżempju ħafna nies li qed jaħdmu mid-dar. Krejaw traffic lej postijiet differenti ta' Malta, pereżempju l-soda ta' traffic ma kienx ukoll hemm internet traffic, pereżempju. Però wkoll xi ħaġa li semgħu ħafna nisja l-importanza tal-edukazzjoni. Anke jekk ikollok din it-teknoloġija, jekk in-nies ma jkunux edukati, tikkrea din id-digital divide. Mhux biżejjed li jkollok. U l-edukazzjoni mhux l-edukazzjoni tan-nies biss kif tuża t-teknoloġija, imma anke tan-nies li qegħdin f'postijiet ta' management u hekk u għaliex dan importanti. Għax aħna s'issa konna ħafna nies huma mdarrin, jimmanaġġjaw in-nies tagħhom billi jaraw x'qed jagħmlu f'x'in jitħlu għax-xogħol f'x'in joħorġu. U dan il-mod ġdid kif taħdem meta inti qed tuża t-teknoloġija, idawwar il-focus minn x'qed tagħmel għal x'qed tipproduċi. Ġifieri n-nies aħna li qegħdin f'pożizzjoni tagħlin fil-pajjiż u fl-organizzazzjonijiet irridu nagħmlu, irridu jitgħallmu kif jaqilbu din il-mentalità minn tkejjel bniedem kemm dam ix-xogħol pereżempju milli kemm produċa. Tajjeb. Ħajkun hemm ħafna pressjoni biex nerġgħu mmorru lura normal u tajjeb li mmorru lura normal u kulħadd mejjed biex imorru lura normal. Però waħda mill-affarijiet li rridu nżommu f'moħħna hija x'tgħallimna minn dan esperiment sfurzat fuqna. Tajjeb. Jiġifieri ġraw affarijiet f'dawn l-aħħar xarejn tlieta. Illi kieku ma ġrax di ma konniex nagħmluhom. Teachers jagħmlu remotely, nies jixtru online laqgħod ma pruvaw. Nies jużaw iż-Zoom li fhim minnhom kien hemm anke fuq 200 miljun jużaw iż-Zoom f'ġurnata waħda pereżempju. L-appell tiegħi lin-nies li qegħdin f'dan il-panel u n-nies li qegħdin isimgħu huma żommu nota tal-affarijiet tajbin li ħadmu. Tajjeb, biex meta nerġgħu mmorru lura, ma naqgħux fil-vizzju ta' kuljum li nerġgħu bħal dan, kulħadd jagħmel ħafna wiedi, pereżempju meta jkun marit, u mbagħad wara li għaddi l-wara li tgħaddi minnha terġa' tmur lura għan-normal. U tkun ħasra jekk jiġri hekk, ġifier li qegħdin ngħidu huwa. Ejja nitgħallmu minn din l-esperjenza biex tal-inqas nieħdu xi ħaġa tajjeb minnha. Tajjeb. Mhux saħt nikkonkludi minħabba l-ħin li mafus li qegħdin. Grazzi ħafna u napprezza tal-eżamejt mal-ħin Aiter Azzopajdi, nitolbok tibqa' magħna li x'baqgħanna wkoll l-aħħar kelliema u xi ftit mistoqsijiet li xtaqt nagħmel ukoll wara l-kelliema li jmiss li hija Claire Żamit Xwireb li hija d-direttur ta' AX Group Hospitality. Grazzi ħafna tal-li qatt magħna. Claire, ilek tisma ħafna dwar diversi setturi kif ġew impattati, x'għandha tkun it-triq quddiem, però inti minnaħa tiegħek taħdem fis-settur turistiku illi huwa wieħed mill-akbar setturi illi jikkontribwixxi lejn l-ekonomija ta' pajjiżna u li l-aktar ġie affettwat b'mod negattiv f'din is-sitwazzjoni kollha. Kif qegħdin t-manijġjaw f'din is-sitwazzjoni u x'qegħdin tagħmlu biex tirrispondu għas-sitwazzjoni il-qudiem? Nsellimlek Amy, grazzi tal-istedina, bonġur kulħadd. Nixtieq nibda billi nirringrazzja l-awtoritajiet tal-miżuri kollha li ħadu f'dan il-kriżi, għax kieku ma ħadux dawk il-miżuri u ħadu kontroll ma ħniex qegħdin f'din is-sitwazzjoni u ma ftaħniex għalmenu ftit li ftaħna. L-industrija tagħna ingħalqet kompletament, ġejja minn industrija fejn kellna complete shutdown u xukjajna ruħna bis-sitwazzjoni. Però jiena m'inhiex persuna li naqta' qalbi, anzi persuna li nemmen li jekk wieħed jadatta ruħu ma' żminijiet flimkien jekk naħdmu fil-viċin kollox possibbli. U naħseb ukoll li f'kull ekonomija, tajba jew ħażina, dejjem hemm l-opportunitajiet. Min-naħa tal-industrija tiegħi nista' ngħid li d-dinamika inbidlet kompletament. Il-kultura ta' kif wieħed jixtri mhux biss meta jmur ġo ħanut, imma l-għażliet tiegħu ta' kif jagħżel ir-restorant, il-bar, il-lukanda, il-pajjiż fejn sejjer il-konsumatur, dana kollu nbidel. U naħseb illi l-quddiem it-qassim u l-kunċetti tal-ristoranti, il-barijiet, il-kmamar kif huma mfasslin ġol-lukandi, il-public area se jagħmlu parti kbira tal-għażla tal-konsumatur. Ukoll nimmaġina li l-istat tal-organizzazzjoni tal-pajjiż tindif se tagħmel parti kbira kif ukoll il-livell ta' teknoloġija. Min-naħa tal-operat, l-affarijiet inbidlu wkoll, apparti ż-żieda ta' miżuri
li kenna namlu u l-spejjes intendament. Jina ġejja minn organizzazzjoni kbira ħafna. Allura, il-mod kif wieħed ikampa f'dan il-kriżi huwa billi ċċentralizzajt ħafna rwolijiet, naqqast ċertu responsabiltajiet, żidt ċerta responsabiltajiet, ċekkint il-kor biex aħna nimxu mad-demand issuq isuq fuq kollox l-ekonomija li ġejja. Naħseb ukoll illi l-domanda se tinbidel ukoll fejn bniedem is-sod imur għal ċertu prodott issa se jmur għal prodott ieħor. Nemmen li se jkun hemm xeqliba iktar għal prodotti li huma outdoor versus indoor, u naħseb ukoll illi d-distakk bejn il-turizmu ta' massa u l-kwalità se tikber. Mhux biss fit-turizmu, naħseb fl-ekonomija in ġenerali naħseb li din id-distakk se jkun hemm. Minnaħa ta' turizmu naħseb li persuna li jaffordja daqsxejn iżjed minħadd ieħor se jkun irid iktar esklusività minn qatt qabel. U nemmen li issa ċans li l-aspett ta' esklusività naħdmu fuqha bis-serjetà biex mhux biss ir-ristoranti u kull aspett tal-industrija tagħna tat-turizmu u f'kif ukoll bħala pajjiż. Malta ma nifilħux il-volumi, l-infrastruttura titkellem waħedha. Jien issa naħseb li huwa żmien fejn in-numri xorta se jonqsu għax id-demanda naqset, fejn hemm ċertu ristrizzjonijiet, allura il-volumi xorta naqsu, u allura issa ċans biex nollu l-livell tagħna biex nilħu swieq ġodda ma' dawk li diġà qegħdin nilħu. Namlu distinzjonijiet ikbar bejn is-swieq sakemm jirnexxilek toħloq nukleu ta' suq lussus biex imbagħad ħaġa ġġib l-oħra u l-maġġoranza jkunu qegħdin jattiraw dan it-tip ta' suq. Dan huma affarijiet li diġà qegħdin tesploraw intom minnaħa tagħkom biex tirrispondu għal dan naħseb jiena b'mod ġeneriku għal Malta. Malta ma nifilħux il-valumi u d-demanda x-xorta se tinżel. Allura huwa ħafna iktar li inti tmur għal ċertu suq ta' ċertu spend biex tħalli fil-but ħafna iktar u madan kollu wkoll ikollok iktar budgets biex inti terġa' tinvesti fil-prodott tiegħek u tejjeb il-prodott Malta li huwa importantissimu. Din mhijiex xi ħaġa li kull pajjiż għandu l-opportunità u l-potenzjal li jilħaqha, imma Malta għawdex nemmen li għandha potenzjal kbir nilħu dan is-suq. Grazzi ħafna Claire Zammit Xwireb li hija d-direttur ta' AX Group Hospitality. Ma nafx x'tagħmel punt ieħor. Iva, xtaqt ngħid li naħseb li huwa żmien ukoll fejn il-kbir jingħaqad, sorry, iż-żgħir jingħaqad mal-kbir. Naħseb li se naraw ċertu merging fejn il-kbir se jirkeb fuq il-masel, iż-żgħir se jirkeb fuq il-masel tal-kbir. Grazzi, grazzi ħafna Claire. Għandi mistoqsija li daħlet ilna u mbagħad nixtieq li nikkonkludu dan il-webinar. Il-mistoqsija hija lill-professur Carmelo Borch li tkellem dwar l-edukazzjoni fejn għandna nieħdu s-settur tal-edukazzjoni. Mistoqsija hija li għandna bżonn jekk taqbilx li hemm bżonn bidla radikali fis-sistema edukattiva tagħna bħala pajjiż u forsi wkoll fejn jidħol il-mentalità taż-żgħażagħ li jaddattaw illi jridu jistudjaw għal ċertu setturi li l-pajjiż allura ħajkun qed jinvesti fihom. Ifisser il-kelma radikali ovvjament ħafna nies jollu daru, però deep down nemmen li hemm bżonn bidliet seri. F'dak li għandu x'aqsam ma' relazzjonijiet pedagogiċi fil-klassi. Jekk wieħed janalizza mbagħad fid-dettall daw ir-riżultati li għadni kif ippreżentajt, wieħed jibda jara li anke fejn għandek high achievers li huwa percentage żgħir, però sabiħ ukoll għal Malta, u tifli wkoll tmur item tibda ssib li anke dawn l-istudenti għandhom diffikultà fejn jidħol critical thinking, fejn jidħol creative thinking, fejn jidħol evalwazzjoni, ġifieri dawk li ngħidulhom fil-psikologija tat-tagħlim bħala higher order skills. Għandna problema strutturali fis-sistema edukattiva tagħna li hija mibnija prattikament fuq il-fissazzjoni tagħna fil-kontenut, hija ovvjament fissazzjoni tas-seklu 19 prattikament għadna imwaħlin hemmhekk, però ovvjament iridu mmorru minn dik il-fissazzjoni, l-ossessjoni fil-kontenut u l-coverage tal-kontenut permezz tas-sillabi
għal-ħiliet li sentendi umma ta' s-seklu 21 u fost dawn il-ħiliet ġa semmejt hemm il-ħila tal-ħsieb kritiku, hemm il-ħila tal-ħsieb kreattiv, hemm il-ħila li inti tkun kapaċi taqra s-sitwazzjoni u għallur ovvjament il-ħila kruċjali f'dan il-qasam. Ġifieri hemm radikali spesa ħafna kisi, però jien ovvjament li ndorri b'dawn it-tip ta' mistoqsijiet ngħid dak li għandu x'qasam ma' relazzjonijiet. Ma nafxek forsi hemm xi ħadd mill-parteċipanti jew minnkom il-kelli ma tixtiequ tagħmlu forsi xi punti oħra qabel nikkonkludu. Ningrazzjakom l-ewwel lezz tal-li kontu magħna u l-qajtu l-istedina ta' newsbook.com.mt qed tgħidu li le. U xek, memx mistoqsijiet. Kejt Farrugia, l-kap eżekutiv tal-Malt Enterprise. Naħseb punt importanti ħafna li ħareġ anke minn dak li għal professur Baldacchino, professur Borg, Silvio De Bono, huwa l-bżonn li nibqgħu nafsu fuq training, nifhem l-edukazzjoni u l-bżonn li jkun hemm iktar enfasi fuq edukazzjoni biex naraw li ċertu setturi jisibu il-ħaddiema, partikolarment dawk is-setturi li qed naraw li nħarsu lihom għall-futur. Fl-istess ħin nemmen li hemm bżonn ta' żmien fejn ukoll hemm training u retraining ta' ħaddiema anke fl-ekonomija ġdida li qed inħarsu lejha. U anke korporazzjonijiet li jużaw għodda effettivi li għandna anke aħna bħala Malt Enterprise għal training u skills development ta' ħaddiema tagħhom biex ikunu jistgħu jiddiversifikaw fuq sma ġodda jew inkella anke jagħmlu re-engineering ta' proċessi. Re-engineering ta' oqsma fil-settur tagħhom sabiex ikunu jistgħu jilqgħu anke għal dak li llum il-ġurnata qed nifhmu li se jibda jiġi normalità. Grazie ħafna Kate Farrugia, l-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, nixtieq ukoll ringrazzja lilkom il-kelliema kollha illi kontu magħna llum. Grazzi ukoll tal-li samtu l-ħsibijiet tagħkom u mal-parteċipanti tagħna li nixtieq ringrazzjahom ukoll tal-li attendejtu għal dan il-webinar, il-Post-COVID World Webinar organizzat minn newsbook.com.mt li kienet ix-xandar ukoll live fuq il-paġni tagħna ta' Newsbook bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż u għandna wkoll il-paġna ta' Facebook tagħna fejn hemmhekk tistgħu issegwu l-aħħar aħbarijiet lokali, internazzjonali dwar l-aħħar aħbarijiet ta' ġrajiet kurrenti f'pajjiżna. Infakkarkom illi dan is-suġġett mhuwiex se jkun qiegħed jaqfgħu, id-diskussjoni mhux se tkun qiegħda tieqaf hawnhekk għaliex Newsbook fuq l-istazzjon ta' radio tagħna fuq 103 Malta sħar tagħna l-programm Newsbook Hour li ta' kuljum jiddiskuti dawk is-suġġetti li l-aktar qegħdin jorqtu lill-poplu Malti u għawġi. Għalhekk din id-diskussjoni se tkompli matul il-programmi ta' Newsbook, Newsbook Hour li huwa ippreżentat minn Jazz Saliba. Mill-ġid jiena nirringrazzjakom, jekk għandkom ukoll xi punti li tixtiequ tgħaddulna, nitlobkom sabiex tibatulna wkoll il-messaġġ forsi wkoll temi ta' diskussjoni li tixtiequ li jiġu trattati fuq Newsbook kif ukoll fuq 103 Malta sħar. Jiena nixtieq nirringrazzjakom, forsi llum qegħdin taraw hawnhekk lili. Ma sabiex tellajna dan il-webinar għandna team sħiħ li ħadem biex tellajna propju din id-diskussjoni. Issa nsigurakom li ħadna wkoll il-miżuri ta' prekawzjoni minħabba il-coronavirus. Jiena mill-ġdid nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u nixtieqkom il-kumplament tal-ġurnata.